nsellem il-followers tagħna nilqa' miegħi llum il-Stephen Florian. Sellimlek u sellem Nirringra- il-spettaturi tiegħek. Nirringrazzjak li lqajt l-istedina. Grazzi. Illum sfortunatament l-assenza ta' Melki mhux Melki jinstab indispost oħa holiday żgħira imma ħajkun magħna fil-ġimgħa li ġejjin. Mistoqqa. Rajt ħafna mill-programmi, Ekku. ġifieri jaħdem ħafna. Għamilna diversi programmi wieħed wara l-ieħor għaddejjin ġimgħa l-oħra xi tlieta, xi tliet podcast. Proset tax-xogħol. Hemm ħafna indipendenti Mm. u inti wieħed minnhom. Ġejna isna mejda tal-apostli 13. Eżatt, 13 din, eżatt. Tlift il-kont, onestament. Xil-bjaħ ta' faħħa anke Konrad mhux manxew u ġifieri naħseb li kien l-aħħar wieħed Qaqqat is-set. qatt is-set. Għandna 12 plus wieħed. Sa naraw. Sa naraw. Mela, x'ġielek l-ewwel ħanibdew first thing first. Mela, l-ewwel nett għejdilna minn inti u minn fejn inti ġej u l-professjoni tiegħek. Ħalli Stephen Florian inwieled raħal ġdid, kont ngħix ħattar xien, l-aħħar sena ma flaħx iktar u mort ngħix Għawdex. Għawdex inħobbu kont ikkandidajt ruħi hemmhekk mal-Partit Popolari, mhux terren faċli biex tirfu naqra, tkun taf hemm ħafna x'titgħallem. Sensazzjoni f'Għawdex kultant isek Malta 40 sen ilu, mhux daqshekk strutturi, organizzazzjonijiet u nies prattiċi li kultant ngħid forsi hemm bżonn nerġgħu mmorru lejha Malta dil-biċċa tax-xogħol. Iħarsu lejna l-Awċin b'ammirazzjoni u b'aspirazzjoni, però jibżgħu minn dak li qed jiġri Malta. għax jibża li jġrilhom nimmaġina. Issa dwari jiena akademiku ġifieri, studjajt ir-Russja, għamilt 6 snin ir-Russja, u ġejt Malta, nagħllem u nillecturja, u mbagħad mort lura nkompli nispeċjalizza fil-ispeċjalità tiegħi li huwa t-tagħlim tat-teatru ġewwa Spanja. U mat-8 jew 9 sena studji ġejt lura law. U qed rasi hawn ġifieri disajnijiet rajthom hawn. U dak li ġie wara rajtu kollu, f'dak is-sens. Il-politika dħalt fiha mill-epoka ta' 9 snin ilu, meta ma stajtx noqgħod bil-qiegħda u nħares band oħra u nara il-kummedji li kienu qed isiru li jissavveraw ruħhom f'każ bħal dan li l-lejla stess qed jisfolja ruħu. Kważi surreali. 78 kaxxa iva. Jiġifieri jiena waħed minn dawk li fin-nies titu ma tridx għandi s-sens tax-xam. U r-riħa li xammejt 9 snin ilu ma ġbitnix. Sfortunatament kelli raġun. Għax dana jogħġbok bniedem, jew ma jogħġbokx. U mbagħad meta ma tagħtix każ l-intuizzjoni tiegħek dik li jgħidu la gut feeling tgħid ħaqek, ħaqni. Ma x'jista' jagħmel wieħed bniedem wieħed kontra poplu u nofs poplu li żbalja fit-triq tiegħu. Ftit nista' nagħmel. Nistar miegħek li Wieħed mill-ħafna. anke jiena ħassejt l-istess ġifieri feeling li ħassejt int, to be honest, u ma' 2013 ħassejt li kien hemm bżonn il-bidla naħseb jiena. Ovvjament, imma jkollok teżor bħal dak, opportunità bħal dik, fiduċja ta' poplu, għax naħseb anke minn naħa posta qalu għall-erwieħ kienu ġifieri, l-affarijiet li kienu qed isiru qabel. L-ebda naħa tal-partiti ġganti mi daqshekk ħelwa f'dan is-sens, jidraw fil-post għandna duopoli minn fl-Ewropa, x'qalulna monopoli li jaqsmu bejniethom daw. U n-nies li huma free thinkers, in-nies li jaħsbu b'mod ieħor u jgħidu l-verità u ma jibżawx jgħiduha, dawk jiġu emarġinati. Ġifieri dik drajnija. U nsejħulhom sfortunatament isejħulna freaks. Ukoll. Għaliex kien hemm il-komment. Ara freaks, l-Ingliżi jgħidu beauty is in the eyes of the beholder, all right? U dak il-personaġġ kieku nibatlu mera sabiħa mżejna jien ħalli jibbilanċja ruħu. Imma tubi fiha kont għadek ma ħriġt inti. Le, għalek. Ġifieri għalek. Forsi allura sa forsi nbidlu daqsxejn. Ara, ġiet li kulħadd u den il-ħadd bħalma jgħid xi ħadd. Għaddis. Noqgħdu attent daqsxejn. Eżatti. Dal-politikanti u ċenti Għatangi ċiku. kif jindirizzaw, speċjalment. Bħalissa jkun hemm it-tensjoni. Ekku. Tikber ir-ras. Ekku. Forsi ma jkun qed jagħdu b'apposta jew kulħadd jikmanda. Eżatt. Ma naqbad marċi qed jaġġel. Qed li illi inti kont ex kandidat tal-Partit Popolari. Issa
jiena qed nara u naħseb ħafna qed jaraw u naħseb ħafna qed jistaqsu l-istess mistoqsijiet nagħmel jien. Apparti inti kien hemm D'Agata li ma kienx attiv imma kien dal-aħħar però ħareġ ukoll wieħed mill-kandidati tal-Partit Popolari. Radu kien antik però ma ħareġ l-aħħar elezzjoni mal-Partit Popolari. Nissemma, però jiena pjuttost kont il-kandidat passiv ta' ġifieri. Però inti riċenti. Jiena li għajtuli xi sena kważi wara li fonda ruħu il-Partit Popolari, jiena nappartjeni il-Moviment Patriotti Maltin ta' 2016. Jiena wieħed milli idejajtu il-ħloqtu ġifieri għax dak iż-żmien minħabba tip ta' psikoloġija tan-nies kienu jibżgħu x'nagħmlu noħolqu partit ma qed niġġennu mbagħad x'ħajamlulna. Jiġifieri il-mentalità ta' sottomissjoni, il-mentalità ta' skjaviżmu jew skjavitu li kien hawn fil-2016 kienet tremenda. U xi ħadd qal li orrajt nagħmlu partit, imma inti ħadd toħroġ, tu mhux żgur li ħanoħroġ. U b'saħħa u ħila ħanoħroġ u brabja ħanoħroġ u fatti ħriġ brabja li l-lum għadhom jittimbrawni bħala estremist u li nobot il min mhux bħali. X'kienet l-ideoloġija? L-ideoloġija kienet ċentru l-emini, l-eminija jew l-eminija? Kienet pjuttost ċentru l-emini, pereżempju ma' partiti oħrajn, waħda mill-issues li qatt ma stajna naqblu fuqhom kien l-abort u għedna li u jiena ngħid le kbira għall-abort u ngħid qatt għall-abort jiġifieri. U dik id-differenzjat, però mbagħad min kien hemm qabilna. Għalfejn qatt l-abort, insaqsik ġifieri ħanara. Għax huwa qtil. Issa ħanajdlek aħna fil-kultura u fir-reliġjon tagħna għandna la toqtolx, però tmur fejn tmur. Fir-reliġjonijiet kollha għandek la toqtolx. Imma issa reliġjo patrija qed nitkellmu? Le, ejja ninsow l-estremiżmu li ġilintaqgħu miegħu fl-Iżlam. Però hemm setturi fl-Iżlam is-Sufizmu, pereżempju s-Sufi, li ma jaċċettawx u li jgħidu li dak huwa dnub bħalma affarijiet oħra huma dnub. Daqskemm isma' qed naraw bħalissa x'inhu jiġri l-Iżrael. Però wkoll għandhom la toqtolx. Issa kif ħajjippaċifikaw ruħhom ma' dak li qed jiġri f'sitwazzjoni ta' gwerra fejn ġew attakkati u massakrati huma, dik hija ħaġa oħra qatt irridu naraw. Però la toqtolx naħseb jien f'din dinja tant komplikata u misterjuża huwa guideline tajjeb, le? Ekku. Ġifieri il-morali we shouldn't play God. U kien hawn nies li qalulhom isma' dak il-baby mhux ħajġik tajjeb. U kien hemm min sema minn hekk, u kien hemm min tagħtu l-intuizzjoni li jisma' anka l-ispeċjalisti jistgħu jagħmlu żball u llum għandhom l-isbaħ wild. Viżavi dak il-baby li kien suspettuż li se tiġi xi ħaġa ħażina. Naħseb ngħidu x'ngħidu. Il-reliġjon, il-liġijiet tagħna ffundati fuq reliġjon. Hija, ma hemm soċjetajiet li jmorru fl-estrem. Pereżempju, jien għamilt snin ir-Russja. Qatt ma rajt tifel bid-Down syndrome. Għaliex daw kienu jiċċekkjawhom u jabortuhom. Ekku. Jiġifieri dan qed nitkellmu fuq ir-reliġjon ortodossi. Jiġifieri qed nitkellmu fuq Sovjetiku. Fl-80s kont hemm, jiġifieri, u hekk kienu jagħmlu qatt ma rajt tifel dawn jew tifla dawn. Però Spanja meta twildet it-tifla tiegħi in-neighbor dawn. Jismu Viktor unsellimlhom. Kważi eugenics. Ekku. Però Viktor li huwa dawn għandu s-psikoloġija tiegħu, għandu l-habits illum għandu 33 sena, kultant jagħmel xi waħda u niggustaw u nitqu u nibatulu xi video, jiġifieri dana huwa persuna daqsi u daqsek għandu dritt tal-eżistenza. Jiġifieri min aħna biex nilabu mad-dinja. U hawnhekk tidħol il-bioetika u jidħol ħafna affarijiet. Le eħles abortixxi, għax my body, my choice. Sorry ta' imma ta' responsabilità. Jekk ma tridx tfal, għandek mezzi, għandek kontraċettivi li trid illum il-ġurnata, għandek operazzjoni u proċeduri li trid. Imma għaliex allura tikkalpesta lil-ġismek stess. Billi ma tuħx ħsiebu. It is your body, ġifieri, finalment. Jiena ngħidlek my body, my temple, mhux my choice. Ġifieri għandi responsabilità kbira hemmhekk dak is-sens. Ma ġifieri qed ngħidu jiena ma naraħħix it's your body. Inti għandek. Ma jiena mort nofs triq sewwa. Ekku. Jiena mort nofs triq. My body, jiena ommi kienet tgħidli għax ix-xahar li għandek fuq rasek mhu tiegħek aħseb wara. Meta kont nissupervja, ġifieri nifhmek fl-qed tajt. Għaliex inti mal-konċepiment għandek DNA ġdid. Eżattu. Ġifieri dan id-DNA ġdid xjentifikament
Mhuwiex inti. Ekku, u xjentifikament illum mal-konċepiment b'electron microscope jaru splużjoni, x'inhi l-esplużjoni? Ħanejdu reazzjoni kimika biss. Eżatt. Qed tifhimni x'inhi, ġifieri hemm ħafna mezzi kif tara, pereżempju fil-apokrifa l-kotba dikjarati mhux ispirati, jissemma allut li jisma' hemm ġuf li huwa l-ġuf kbir u dan il-ġuf kbir għandu totalità pjanata tal-erwieħ li se jinkarnaw ruħhom. Meta jispiċċaw dak huwa tmien ta' żminijiet. Hemm min jitħaq biha dik, però isma' xejn ma jiġi għal xejn. Ġifieri skont it-twemmi li tinsab fih inti, għandek mod kif tinterpreta dak li qed jiġri madwarek. Ġifieri jiena ma narax li hija xi ħaġa korretta, ma narax li hija xi ħaġa naturali, ifhimni, mhux se nagħmel xi campaigning għax żbajt. Għalija kien ovvju da, mhux għax jiena indottrinat, imma nħoss intuittivament li dak huwa telfa, mhux rebħa. Konkorda miegħek ġifieri il-ħaġa u naqbel miegħek ġifieri. Biex ma noqgħodx nidħol f'proselitiżmi li ħanipritka ħaġa, ħanipritka oħra, no. Huwa żball, bħal meta tara xi ħadd imut, tgħid tlifni għall-ġlieda, bħal meta tara annimali sofri imut, tgħid tlifni għall-battalja wkoll. Ġifieri jekk m'għandekx empatija ġo fik, mela x'inti tagħmel tħoss id-dinja ta' madwarek. Mela falsa s-sitwazzjoni. Għandna partiti, żewġ partiti żgħar illi qegħdin jgħidu li kważi l-istess qed nitkellem mal-Imperium Ewropa kif ukoll għall-ADPD, il-ħielu li kap tal-ADPD qed tgħid differenti mill-ADPD. Anke f'intervjuż tagħha fejn qed tgħid kważi. Imma dik l-idea hemm qabel ma sar ADPD wkoll ta'. Jiġifieri dik waħda mill-momenti li l-professor Arnold Cassola, skużawni, keċċitu. Keċċitu, u żolatu, u kieku llum mhux kandidat indipendenti. Ġifieri dak ninżalu l-kappell bniedem ta' kuxjenza kbira u nsellimlu fuq dik. Issa jista' jkun ma naqblux f'kollox u ma jaqbilx miegħek f'ċertu affarijiet, però kien raġel fuq l-irġiel li qallhom le nitlaq. Issa għaliex qed jiġri hekk x'inhi di problema ideoloġika? Jew mill-flus minn taħt. Jiena ngħidlek waħda. Wara li kellimt lilek. Ngħidu hemm il-flus ġifieri għandna xi fondazzjoni li qiegħda xi Soros Foundation. Ma ddewx 24 siegħa mindu ffirmajt u tajt il-karti mela ħabbruni bħala kandidat li nirċivi ittra minn għand dottoressa, mhux se nsemmi isimha, li jisma' irridu nkunu nafu l-pożizzjoni tiegħek fuq l-abort. Ġifieri, sorry ta'. Jiena għadni biż-żaba friska nċappas bħala MEP. Naħseb huma mhumiex tal-pro-choice qed jibgħatu. Mhux ħansemmi, però hemm ittra twila kważi ma tispiċċaqat ikkupjata lil ċertu personaġġi fil-mediċina u fil-ġinekoloġija li misshom jafu aħjar. Alright? U ħanajtek spiċċaw daw chased minn nies fit-triq tant irrabjaw lin-nies. Alright? U daw qed jgħidu isma' int qiegħed f'dil-arja, però l-arja mhux tiegħek sur Florian. Qegħdin mek ħadd iddeċiedi ħalli fil-każ indawru l-kanuni fuqek. Imma speċi billi saqsik illi jisma' di kontra favur l-abort. Turtani. Għax jiena taħseb illi jiena mhux l-ewwel darba bħala kandidat tal-MEP di sitwazzjoni għamilta ċara. L-istess bħalma jagħmluha min-naħa Kristjana ċara, isma' inti pro kontra u jeħdulna rasna. Inti pro kontra iwa ħassa ma tafx. Jiena se nibdel l-opinjoni għall-ebda raġuni għax jiena d-dawl tiegħi rajtu. Ġvinti qed tippretendi li huma jafuk u jafu li l-idea tiegħek. Il-pożizzjoni hija ċara u ċarissima li mhux se naħli ħin fuq keyboard li nidilhom l-opinjoni tiegħi. Very simple, get lost. Studjaw nekk tridu. Xogħolok skont il-Hippocratic Oath li tajt inti biex sir tabib jew tabiba f'kwalunkwe setturi speċjalità illi tiddefendi l-ħajja mhux li tfarraka. Ma jekk ta' ħanejtek ta' kontra l-abort qegħdin forsi kienu huma li batulek ħanejtek din il-mistoqsija. Huma dawk ta' favur l-abort, naċċetta. Li batulek huma ta' favur l-abort. Imma dak ta' kontra l-abort għandhom dritt tisaqsuk biex tal-avukat ta' xetan inti jekk intix kontra jew favur. Issa skużani li qed nirrabja, però jiena kargajt mill-ewwel meta rajt dik littra għadni qas ġejt f'posti speċi bil-karti u l-affarijiet. Ġifieri daw kemm huma attenti, kemm huma għassa.
Normalment il-kontra abort jiġu mis-settur ieħor mill-wing kattolika, mill-wing. Jidher li kienet hemm xi mistoqsijiet anke ta' kontra l-abort. Imbagħad joħorġulna grid fejn jgħidu aħna minn aħna biex jiggwidaw il-min tivvota u ma tivvotax. Jiena la dan m'għaddix huwa sorpassat naqta'wa. Il-4 snin ilu meta l-awtorità tax-xandir tagħti l-kull kandidat indipendenti l-famużi 5 minuti tal-aħħar nifs biex inkellmu il-poplu minn fuq ix-xandir Malta, jien kont edda li ġej dnub li din il-kampanja elettorali tal-MPs ħadet l-smoke screen tal-abort meta kollox huwa ovvjissimu. Il-Trump card tal-abort intużat biex neħlu hemm u ma ngħidux affarijiet oħra li huma essenzjali u importanti u li mhux qed inħarsu lehom. Qed nibagħtu 6 kandidati, 6 MPs hemm fuq. U issa qed naraw x'ġara l-memorja tagħkom friska. Ekku. Mu għandna varjetà kbira. Għandna milli pesta Superman u min għamel xi ħaġa u abbanduna u min ġifra għax irranġa li charges ikunu universali, imma dak hu l-essenzjali f'ġieħ kemm ta'. Jiena mmur fuq livell ola, jiena nibdielek mill-aġenda tal-Lisbona tant snin ilu fejn ippruvaw jagħmlu l-Kostituzzjoni mingħajr Alla. Tafu fejn qegħdin? Onorevoli President Emeritus, Dr. Fenek Adami, għadek konxju taf x'inhu jiġri jew x'ġara dakinhar? Li kważi kien hemm ix-xewqa kbira lil Alla nneħħuh mill-formula. Idea sekolari naħseb jien. Dawn huma l-ideat tal-Illuministi Franċiżi tas-seklu 18. Dawk li għamlu rivoluzzjoni Franċiża 1789. Liema rivoluzzjoni għamlu għal-ġid. Ma ħarbitilhom minn idejhom. Liema rivoluzzjoni qatlet ir-reġina għad krudili, però ma kienux kontenti biżejjed. Marru fil-ħabsijiet għax ħassuhom medda bil-kwantità żgħira tagħhom u bil-kwantità ta' nies nobbli u mhumiex fil-ħabs. U bdew joqtlu, jistupraw, jaħqru tfal, għamlu overkill daw. U milux kont qed nitkellem ma' professur Franċiża u għattil ismeħtila inni umilment nixtieq insaqsi xi ħadd Franċiż, għattil inti l-ewwel persuna. Għattila kien ġenoċidju dak jew ma kienx. Għatlu żgur li kien. Ergo, il-Charter ta' Human Rights li għandna llum li tant niftaħru bih id-drittijiet tal-bniedem għadu jqattar id-dem tal-vittmi innoċenti. Fuq hekk nibnu aħna. Mela x'ġara? Ix-xitan rrit li ġiet esportata, Rivoluzzjoni Franċiża, progrediet, kien hemm Napoleon, sar role model, tajridna l-kavallieri minn hawn, għamel kemm il-laħal gwerer u għandna l-istatistika ta' kemm mitu nies fl-Ewropa, u ġew ir-Russi qalu x'nagħmlu. 1905 marret ħażin ir-rivoluzzjoni għax spara fuq il-bdiewa iż-żgħar. U 1917 marret kontra żgħar. U rreplikaw ir-rivoluzzjoni Franċiża bl-istess żbalji, bl-istess massakri. 70 sena komuniżmu, jiena kont hemm, stajt ngħix, u mbagħad 10 snin burdell fi żmien Jeltsin, u issa għandna 25 sena dittatura ta' xi ħadd li tant iħobb il-poter, li tant jibża minn il-poter. Dik issa, jiġifieri dan huwa cause-effect relationship li jibqa' jirreplika ruħu, għandna affarijiet oħra bħal l-Università ta' Sorbonne, xi ħadd jismu Pol Pot, imur jistudja fl-aqwa Università ta' Pariġi, Sorbonne, imurlek il-Kambodja u joħloq il-Killing Fields. Tgħid li fejn sejjer brasek. Imma ġraw dal-affarijiet, Jiġifieri l-esperiment uman ħafna drabi jersaq lej postijiet li huma perikolużi ħafna. U darba minnhom nisma' wkoll il-Prof. Arnold Cassola jitkellem ma' żgħażagħ u jgħidilhom isma' hemm bżonn nitalmu minn daw il-valuri nobbli tal-Unjoni Ewropea. Sorry, x'valuri nobbli tal-Ewropa, mhux nikkorreġi tal-Ewropa. L-art tal-gwerer, il-30 Years War, il-100 Years War, l-uprise nazista li ma setax jaffordja li kollu parti fl-oppożizzjoni qatilhom kollha. Il-frejjeġ ta' Mussolini, id-dittatura ta' Franco 40 sena li żammuh l-Amerikani hemmhekk ma tajruħx għax inkonvenjenti. Din l-Ewropa tal-valuri. Ma nafx jien. Jiġifieri aħna verament nafu fejn tħallna jew ma nafux. Issa veru, il-flus huma akbar minn Alla għal ħafna nies, u l-flus ma jaraw. Aħna nitkellmu fuq Ewropa l supposta. U kantajna ngħidu iva, imma sa dik ngħidu iva, kif se niħendiljaw? Minix anti-Ewropew.
il-mara tiegħi Spanjola u jiena gburi ħafna li jiena Ewropew. Ma l-Europa Però you have to see naqdet. between the lines. Ħanejdu hekk l-Europa naqdet biex il-gwerer jifqu milli dak li ġara fil-passat. U baqgħu hekk, Ħanejdu hekk. baqgħu ħaġa tal-passat issa. Issa naħseb Meta għandna n-NATO jisu u l-involviment u għandna l-ublieba ejja ħanidħol ġol Ukrajna. Għandna illum mhux jew l-Ukrajna daħluha illum mhux l-Unjoni Ewropea, però l-Ingilterra wkoll. Boris Johnson mar jippassiġġa isu serduq, alright, fit-triq prinċipali ta' Kiev biex jisfida. mal-mistoqsijat l-Ukrajna għandha dritt ingħaqad mal-Russja, mal-Ewropa. Ara, fis-sitwazzjoni preżenti kif sfaxxaw l-affarijiet, huwa diffiċli li tajt. Ukoll huwa immatur tmur twiet bħala President tal-Unjoni Ewropea li jisma' se jiġru daw l-affarijiet. Għaliex? Għax il-gwerra ma spiċċax u ħaddum ma tispiċċa, ħanajdlek għaliex. Li Russi nafhom sewjien, sa ġenerali kont naf, kienu ambaxxaturi għaw Malta. Nista' kuxjenza. Għandi xi mistoqsijiet. Mela Russi tista' ddum ittieħ bl-injama, tista' ddum tisparalu, tista' ddum tħallih bil-ġuħ u bil-aċċ. Ir-Russu huwa bħal kukkudrill. Li meta waqgħet dik il-meteorita f'Jukatan u mietu l-annimali kollha l-ewwel nies id-dinosawri, il-kukkudrill baqa' hemm fit-tajn fid-dlam għax jikkonsma ftit, survivor, resilient, imdorri li jgħix fit-tajn, u r-Russu huwa ħardin b'dak il-mod. Mela x'għandu vantaġġ, apparti vantaġġ demografiku fuq l-Ukrajina, li jaf jistenna u jissapporti. U dak li tirranġa l-Ukrajina jerġa' jkissirula. U jerġa' mat-tielet darba jkissirula. U qed ikkisser riżorsi tal-Ewropa. Assolutament. Riżorsi militari tal-Ewropa issa. Apparti t-tentakoli li hemm tas-servizzi segreti. Apparti żwieġ mhux dikjarat bejn ir-Russja u l-partiti tal-far right ġewwa l-Ewropa. Jien l-ewwel wieħed kont membru tal-partit tal-Le Pen, iġġieled magħha. Batta tixxejjer il-Le Pen, xiġifieri morna ħadna l-flus man Putin għax aħna fqar. Sorry it's not on. Jew qiegħed fl-Ewropa issa, jew qed ċertu lealtà. Meta ngħidu far right. Ħafna nies jassoċjaw il-far right tipo ma' neonazi. No, il-far right qed isemmu il-press u l-press għandha ħafna power, għax il-far right m'għandux post biex joqgħod fejn ir-right. Ir-right li huwa defunt, ir-right li huwa ċentrista, illum kemm il-Labor ta' Malta u kemm il-Partit Nazzjonalista huma right, huma comfortably right, ifhimni qegħdin fin-nofs u ma jiġri xejn, unbelniente. Jirrextaw daw. Ir-right jew qegħdin iktar liberali, iktar liberali li sqillejn. Ma nafx fejn, Ma nafx jiena, iktar xelluk għandi dubi fil-liberali. Kemmu liberali u xi ħaġa oħra. Ma naħseb il-liberali qiegħed jidħol f'kull partit u jipprova jiġbed ir-riedni fejn iridu. Nemmurlek fi żmien kull partit qed jidħol li għandna Anġlu Farrugia meta qala l-istallet ġodaru u qal in-nies taraba sulal. Ukoll kien channeling liberali dak u l-businessmen qed jagħmlu d-deals kif jaqsmu l-Malta bejniethom. Qed tifhimni. Apparti li qed inħoss il-liberali jiena daħlu fil-partiti infiltrati, speċi mbagħad ovvjament jippruvaw idawru d-direzzjoni tal-partit biex resquh l-aġenda tagħhom. Jekk inti għandek vehicle kbira. Kemm qed jirnexxielhom infiltra u tinvadija. Ekku. L-ewwel għajjija, ippersevera, u mbagħad tiġi f'idejk di fl-aħħar, speċjalment anke jekk tinqasam u jkollok gidma minna dak ħadtu b'xejn inti. Jiġifieri dak nonostante l-araq ta' xbin il-ħaddiema li ħadmu matul is-snin, id-batijiet li batow, il-konflitt politiko-reliġjuż, il-miżbla, mela silna ultra issa, plus ultra jedu la Spanja di, u ejja. Iftħu għajnejkom, għandkom moħħ biex taħsbu. Però jidher ukoll li anke pereżempju jiena qed inħoss li l-Partit Laburista kważi qiegħed jeħles bil-pulit minn dawn l-estremisti bil-mod il-mod naħseb jien xellu kien pereżempju Seru Engerer ma ħareġ u anke jista' qed jagħmel alleanza mal-parti insomma. Alla ħaj joħroġ li huwa estremist xellugi għax jien għandi dubji ta'. Seru Engerer? Huwa. Għandi dubji. Jiena lija huwa. Jiena xellug kont nafu mill-qrib ta' snin 80 u. Meta ngħidu far left. Dawn ġifieri drittijiet. Jiena naħseb iktar dak li jkun ġitu xoqqa f'mhux taħar ikba. Għax meta wieħed jevalwa r-responsabilità li hemm. Ma dan jisumar nexxilu pereżempju fejn tħollha bord dawn jistgħu dritt ċivili.
issa daw hekk isejħulu. Sorry, Like it or not. dritt kif isejħulu ċivili huma. illum kemm għandna data l-aħħar ta' April 2024 hemm il-liġi tal-abort Malta li tipprojbixxi l-abort. Mela jekk dik il-liġi tinkiser, jew hemm implikazzjoni li dik il-liġi se tiġi miksura, il-pulizija għandha dmir tieħu passi. Ma dan jarġgħu tgħid. Kieku jiena qed nissuġġerixxi ejja morru noqtlu, ejja nagħmlu revoluzzjoni, naħseb hawnhekk wara l-BP ġu. 100%. Jgħidu li sur Florin qiegħda xejn magħna jħankellmuk. Però kien ifhimni jiena apparti li mur. X'inhi din l-immunità tal-MP ġifieri li joqgħod javvoka. Apparti MP Xem l-etika hu. Apparti MP kellna tabiba li din fi protesta tal-pro-choice dittejt in-nies biex jibillaw il-firmli. Ġifieri u biex neħħu t-tarbija għalthom wara kemm hu faċli tagħmel l-abort. Just tibloġi spermli u tagħmel l-abort u din ħadd ma resta. Mbagħad niġu ngħidu li d-demografija Maltija qed tispiċċa. Din ħadd ma resta, jiena tgħid li trid ġifieri mhux qed ngħid biex jarrestawha. Imma kienet kontra u kien forsi il-far right illi ħareġ xi statement jinnaf tip ta' dawn mhux probabbli kien jispiċċa ruħu kienu niżel qorti. La hija liġi in vigore għandha tiġi applikata. Ekku, għax inti qiegħed tinstiga. U dak li jkun għandu jara x'inhu jgħid, għax allura isma' mela liġijiet fuq il-hate speech għandna. Però biex tinstiga til tal-innoċenti allura m'għandniex iċċassati. U din pubblikament ġifieri on tape ġifieri u rawa. Sfortunatament forsi jsir dan minħabba l-fatt li l-pulizija nafu li qiegħda biċċinga tal-gvern fidejha. Ġifieri bir-rispett kollu lejn il-korp tal-pulizija, hemm it-tajb u l-ħażin. Issa immur lura Sajra Sanger jiena dan ġifieri ressaq anke din biex daħlu l-abort parti mid-drittijiet fundamentali taċ-Charter Ewropew. Sewwa da resaqgħu. Issa da il-poplu żgur illi ma vvotalux lill-Partit Laburista biex idaħħal l-abort. Assolutament. M'għandix dubju li l-Partit Laburista. Jiena skużi laqas ma dak li qalet l-eċċellenza tagħha l-Presidenta Miriam Spiteri de Bono l-aħħar li konsidrat referendum, x'jiġi fir-referendum. Hemm liġi u hemm agreement. U l-abort huwa qtil tal-innoċenti, eċċellenza se nerġa' nfakrek. Issa irrispettivament f'liema fażi ta' età jkun il-bniedem meta jirraġuna u jaħseb, qtil kien f'żożitna, qtil kien f'nofs ħajjitna u fi xjuħitna. Huwa qtil ukoll ma nbidilx, il-perċezzjoni forsi tinbidel. Però black on white miktuba dak huwa qtil, that is a crime. Mela ħanatu issa ċans referendarju għal kull ħaġa li hija crime biex nikkontemplaw ix crime jew le. Għax forsi għaddejna hekk bl-affarijiet oħrajn, tipo il-konsum tal-ħaxixa u affarijiet oħra. Ta' min jagħmel mistoqsija. Lejn irdum mixin tabla ma nafu. Ta' min jagħmel mistoqsija u jien nixtieq insaqsija wkoll il-President. Illi jekk inġib eżempju, mela jiena noħroġ barra u nagħmel forsi jien nixxi b'xi mod inġib il-ferem biex irressaq referendum fuq illi nixtieq illi indaħħal l-abort, mhux l-abort issa jiġi, għax l-abort forsi jkun fitqala ġurnata wara li jitwielet sewwa, u ngħid isma' baby defettus innaf ċertu difetti. Ngħidulhom hekk. Diskors intqal minn normal l-ewwel. Sewwa ħanejdu ċara. Atroċi. Atroċi ngħidu ħankunu aktar ċari mela joħorġu l-Imperium Ewropa u jġibu għall-argument jadvokaw għal referendum li qed jgħidu isma' mercy killing. Sambat ngħidu familja mercy killing, imma insomma. L-Ingliż jgħidu the road to hell is paved with good intentions. Jgħidu l-mercy killing. Għod il-mercy killing jġibu jidħlu fil-referendum. U il-referendum tispiċċa għod il-President. Il-President, x'tagħmel? Dik nistaqsijen, tgħid il-referendum naċċettaħ, għax il-referendum għadda, jew il-referendum u waqtilu ma naċċettaħ. Kontempla l-sifer bħalma kontempla xi ħadd. Ġifieri bl-istess kejl tar-referendum fuq l-abort li mbagħad qed tgħid mela il-poplu għandu jmur fuq referendum ovvjament li qed tgħidin illi jekk il-poplu jaċċetta allura jien niffirmah. Ninverti komas. Din l-esta bl-istess kriterju morali. Eżatt, ma parti jekk din l-esta fuq l-istess kriteri illi fuq din mercy killing ta' ġurnata wara li jitwielet it-tarbija taċċettaħ il-referendum jekk jgħaddi. La nifhmek. Ara ma jistax ikun il-pajjiż minħabba l-fatt li qegħdin fid-delta l-ġgant tal-Unjoni Ewropea jieqpa fuq autopilot. Aħna billi norganizzaw ruħna billi innatfu waħda nagħtu diksata anka s-settur tal-politika, all right?
maħna se nurtaw lil ħadd. Għamilna fażi fejn kien hemm laki komuniter, fejn ridna nirranġaw l-affarijiet, però aħna servili minħabba l-passat koloniali tagħna that we did not stand our ground enough. Alright, l-ewwel qalulna għandna derogi, kienu ishom kalmanti, jaħallu mal-wara, illum qed naraw li laqas l-infrastruttura tagħna ma tiflaħ il-desire of growth li nixtuqu aħna case in point tal-Ordu San Ġiljan triq Santu Wistin x'mara dranaġġ. Alright, ġifieri aħseb wara affarijiet oħrajn. Fejnu il-training morali, għax illum qed nagħmlu l-etika fl-iskejjel, però training morali li inti ċittadin, pereżempju Spanja, tgħidli sempliċement ċeremonja, però meta wieħed isir impjegat tal-gvern għandi n-neputi, morna ħalef il-Kostituzzjoni da u biss il-bandira. Mela dak is-sens ta' patriarza. Ukoll, imma dak isiru allerġiċi. Eżatt, ma ġara xejn. Bħalma ismani, mhux se niddejjaq, bħalma nbus is-salib inbus il-Koran u nbus it-Torah. Għax naf li huma channels lej min ħalaqna il-perit il-kbir għajlu li trid, jekk ma tixtajdlu Alla. Ġifieri xorta hemm komunikazzjoni. Ma jaqblux. Ma jaqblux, però kemm hu sabiħ li jkoeżistu. Jkoeżistu, ovvjament. U hemmhekk nixtiequ mmorru darba konnek, ġifieri kellna sitwazzjoni ideali. Illum għandna reliġjonijiet u pajjiżi son klipotates. Għaliex? Għax il-gwerra iġib il-qlieħ. Mela xi ħadd se jrawħilha. Mela problema mis se tissolva 100%, se tissolva 80% u jitħalla periklu ta' 20% biex meta rridu nerġgħu nixelu l-buttuna u nerġgħu niġu kullin kien daħna u postijiet imkissrin u nismejtin mal-art eċetera. Għax dak iġib il-qlieħ dik hija teorija ta' Malthus. War is good for you. Dik hemmhekk qiegħda, ġifieri dik tfejjaq l-ekonomiji. Toqtol lin-nies, naddaf, tixkupa il-min m'għandix bżonn u terġa' tibda. Ġifieri da għaddej u da kollu għaddej direttament u indirettament. Hot or cold, il-famuża Cold War, li għedna li spiċċat fil-3 ta' Diċembru 1989, li ġew Bush u Gorbaċov xi spiċċat. Illum hawn submarines ħanajlek għoljin daqs is-swar tal-belt u ma narawhomx ġieħ kemm hemm. Ġifieri fuq hemm il-business għaddej u li ġara r-Russja kkupjat l-Amerika u qed tagħmel flus minnha di. Ġifieri kulħadd isegwi l-eżempju ħażin, hemm il-ħażin. Issa aħna f'din nitfa' ta' gżira neutrali u ħanitkellem fuq in-neutralità wkoll. X'nistgħu nagħmlu? Mhux l-aħjar ħaġa neħdu ħsieb tagħna nfusna. Jiġifieri qed ngħixu l-ħolma ta' ħaddieħor. Bħalmet l-Awċi jgħixu l-ħolma tal-Malti, u mbagħad ma jħux pjaċir bil-konsegwenzi, il-Maltin qed jgħixu l-ħolma tal-Ewropew. Però mhux jintrebħu ċertu lakune, b'ċertu ħofor, b'ċertu impożizzjonijiet ta' ċertu ideoloġiji. We have to stand our ground. Għax jista' jkun bħalna jkun hemm pajjiżi oħrajn li ma jkollhomx il-kuraġġ jgħidu le. Aħna fil-kanzunetta għedna ngħidu iva, ma hemm bżonn ngħidu le għal ċerti affarijiet. Hemm bżonn nuru li aħna ma naqblux, hemm bżonn nuru is-sustanza tal-kultura tagħna minn xi ffurmajna wara kollox aħna mhux iffurmati minn nies Ewropej li ġew hawn li kolonjalizzawna u Arab u Magrebin. Ġifieri naħseb ħafna nażlu tajjeb mill-ħażin jien, għaliex illum aħna daqshekk rotob? Għaliex qed inċedu l-ħabel? Jien naħseb huwa l-effett tal-kolonializmu li aħna daqshekk rotob. Naħseb ma minnix il-homework, Naħseb bqajna. U l-kunċett ta' neutralità ħana jillek waħda. U anka din il-kolonializmu il-fatt li aħna il-gvern idhom fottuh, jisa beqgħet ġejja mill-Ingliż. Iva, infatti l-Ewropa xedna x'ħan iddubbaw. U mbagħad x'intalna l-Ewropa kienet tan-nazzjonalisti biss. Kien hemm, mhux ma kienx hemm dal-affarijiet. Li ma kienu l-laboristi li kienu fost jinnaf, it-translators, l-ajutanti, ma kienx hemm. Apparti li kellna le għall-Unjoni Ewropea minnaħa tal-Malta Labour Party, u nafu min kien, u l-imbagħad spiċċa MEP, u mbagħad spiċċa għalinna li Dom Mintoff kien li daħħal Malta fl-Unjoni Ewropea, Dom Mintoff kien daħħal il-Malta kullin kien fejn jaqblilha. Però ma kienx ċuġ Dom Mintoff, ma terdu nifhmu. Naħsebu qed jgħidha dik il-biċċa. By far and large. Fin-ngħid jgħid ġara dak li ġara allura kien strument biex daħħal il-Marta. Ma ngħidlek hemm wisq. Però kienu wkoll. Hemm wisq atti ta' responsabilità min-naħa ta' dawk li jmexxu dal-pajjiż. Però kienu wkoll. Xi ħaġa jgħidu la statesmanship. Billi inti tkun avukat. All right, tista' tkun perit, tista' tkun ħaġa oħra, ma jfissirx li inti statesman. Li statesman jifforma bil-kuxjenza, hemm kombinazzjoni ta' affarijiet morali, soċjali, reliġjużi, umanistiċi, all right? U mbagħad tkollok par widnej daqsix biex tisma'.
biex tisma' mhux il-ta' madwarek, imma l-oħrajn li ma jaqblux miegħek ħalli jibbilanċawk. Illum dak tlifnieh. U naħseb Niftakar darba l-Joseph Muscat meta kien ġil famuż vapur Salamis u ma nafx x'għamel u ma għamilx. Sejjer, tindaħlux, jien nafx qed nagħmel, tiċċajta konx tafx qed tagħmel fuq skali oħrajn. U llum id-doqdik fleku, jien nafx qed nagħmel, hemm intix kuxjenza kellek. Għamilt eżami tal-kuxjenza jew kollox hit and run, u mbagħad ma jaqbadni ħadd. L-affarijiet mhux hekk. U hemm xi ħaġa jedu la karma, u dil karma mhux għal Joseph Muscat biss, imma għal kull min ħaseb li hu akbar minn Alla li ħalqu. U tqiegħed il-kwaħed postu. Inkluż il-dil Ewropa li qed nitkellmu fuq għallum, li f'ċertu postijiet żvijat bil-kraħ u li għadna mbagħtu l-konsegwenzi tagħhom, għax kulħadd jipponta lej Hitler, in-Nazisti, però qed ngħidlek isma' fi żmien il-Revoluzzjoni Franċiża kien hemm froġ oħra u nista' neqpa' sejjer hekk u nagħti lecture tal-history. Jiġifieri tal-kontinent imdamdam. U passiv u ma jimpurtax mill-kontinent ġar tiegħu, l-Afrika li tanti servih. Servih bl-iskjavi, servih bir-riżorsi, u llum ma jridx jaf. Illum għandna t-traffiku tal-immigranti, però hemm pajjiżi fl-Afrika jistgħu jsiru sinjuri biżżejjed li għandhom u kemm l-Ewropa. U anki l-Amerika qed twaqqafhom għax ikollna kompetitur ieħor. B'mod ma kak daħlet iċ-Ċina. Li ma daħlix b'intenzjonijiet tajbin laqqas. Apparti li hemm il-Franċiżi pereżempju jisilħu dak il-flus kollha lill-Afrika li din u mbagħad nispiċċaw dawn ifaqruhom bit-taxxi li u r-riżorsi qed jieħdu. Tiftakruh il-mobile phone, il-lithium battery. Min qed iħaffir dik tfal ta' 6 jew 5 snin flok imorru l-iskola Afrikani biċ-Ċiniż jgħid magħhom, ma jmux jifqu. Issa din. U aħna niftaħru bil-lithium batteries u bl-electric cars. Għax ma jmorrux ixxejru. Issa din għaddiet issa liġi fl-Unjoni Ewropea, għansaħ liġi għax kienet din li fuq il-labor, fuq il-forced labor, issa l-prodotti mhux se jibqgħu nixtruhom jekk ikun hemm anki rapporti jifqu milli jixtru il-prodotti mill-forced labor u ma jerġax jitlura fis-suq jekk kemm il-darba dawn ma jkollhomx provi ċari illi li sa tnatfu għall-argument. Ġifieri issa naraw jekk din ir-riga l-istess u x'ħad taħdem għal dak li importa l-ħwejjeġ u għal dak li jagħmel karozzi bħal mettejt inti dak li jagħmel mobile li għandek għal element kbir. Weights and measures. Issa naraw x'ħajkun hemm minn dawn l-industri ta' karozzi kif ħajpuxxjaw għadi. Għax issa dina illum ġarajt artiklu ta' Elon Musk qed iwaħħal fil-karozzi hybrid għat-telf ta' beħ li għandu fil-karozzi elettriċi fit-Tesla. Mela daw se jibdew iduru għal dembhom, issa Dragun se jdur għal dembhom f'dan is-sens. U f'dan il-moment u nerġa' nirritorna lejn l-Afrika, tant NGOs, tant kjas anke fit-2016 għalhekk iffurmajna aħna konna mor niġġieldu u nikxfu x'inhu jagħmel is-Sea-Watch u vapuri oħrajn. Bħala partit. Because it was no fair game, ġifieri, u attakkawna, ġifieri telgħu fuq is-swar tal-Islam għamilnilhom no to human trafficking. Rajtu kien hemm wieħed minna għala daqqa ta' xefra minn tabiba ta' fuq vapur li kellha xafra magħha jiġifieri u kien hemm l-arajju ma' ġembna kienu qed jaraw x'inhu jiġri. Baqgħu mbelħin. Issa isma' dawn l-NGOs li tant imorru jkesksu li jidħlu ma' tant organizzazzjonijiet. Le, tabiba rrappurtajniha minn kienet u mbagħad fiċċuha ma sabuhiex. Imma il-vapur laħaq telaq mbagħad. U fittixna, konna nafu minn hemm kru essaġġ u rrapportajni għall-Ġermanja. Forsi accidentalment laqtet il-wieħed bżaqqu, fimni forsi telat biex taqta l-ħabel. Però kollega kien urini ġifieri daqqa li qala. Ma dak ispiċċa fejn il-ħabel, Le, saqbad ġrat l-isla. Nalla ċertu nies tal-isla u għadni nirringrazzjom sal-hom niżlu jgħinuna. Għax kienet isa ġlida bel-kavallier u t-torok. Bej l-Ewropej stess. Letteralment ġifieri. Dawraw il-poster, no to human trafficking, u telgħu għalih. Biex taqtaw il-ħabel, fimtek. U dak li ħolajn. Dak iż-żmien dak il-kaptan bis-Sea-Watch u rina subaħ, ġabruħu b'mod pastas. Aħna konna qed nipprotestaw bid-dritt fundamentali taċ-ċittadin Ewropew ma naqblux mal-human trafficking.
x'konna qed ngħidu? Aqbad l-NGOs, tihom flus kemm trid. U ejja mmorru nibnu l-Afrika. Fl-antik kienu jikonvinċuna li qed nixbru għall-missjoni fl-envelop dak it-tifel Afrikan miskin hemmhekk, l-envelop kannella, ġara minnhom dawk il-flus. Għax jiena smajt stejjer. U għandi dubji tiegħi. Imma Għaliex qatt ma bniet l-Afrika? Għaliex qiegħdet fuq saqajja? qatt iddeċidejtu bħala partit tmorru tipprotestaw quddiem l-ambaxxata Franċiża pereżempju. L-ambaxxata Franċiża ma kienx il-każ le. Għaliex le? Meta Franza qed tisloħ il-dawn il-pajjiżi li minħabba fihom. Assolutament. Li minħabba fihom. Tifhem biex qed ngħidlek jiġifieri Kien hemm prijoritajiet oħrajn. ejja nindirizzaw. Mill-ewwel immarkawna far-right, faxxisti, probably s-sulor beda jinkwieta għax ħadnilu postu, ma konniex bl-ebda mod. Imma konna qed nagħmlu xogħol intelligenti. Kejmu perfett. Għax ovvjament l-ewwel kellu l-partit tiegħu u intom kellkom il-partit. Aħna ġejna wara. U x'inhu jiġri illi mill-fazzjoni tal-ewwel samtu Le, ma ngħidlek jew kien hemm min minn wara darna minn ġol partit tagħna stess ta' kelma li aħna ma noħorġux għall-elections tal-MP, sorry ta'. Mela dan huwa fowdu. Mela dan fowdu. mela dina ilha tiġri dixnija. Le, antika. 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 Ġifieri intom bħala Kien hemm partit. membri li kienu qegħdin hemm fil-kumitat u fil-fatt kienu spiji ta' xi ħadd ieħor. U mbagħad meta ġew għassiju għallu nisma' jien ma niflax. U marru fejn kellhom imorru. Infiltrazzjoni. Nispecifikaw fuq għadi. Kien il-partit li ftiem da min kien? Il-Moviment Patriotti Malti. Partit Malti. Xi ħadd ġol Moviment Patriotti Malti. Il-li ftiem ma l-partit tal-ewwel illi isma' ħna naħorġu. Fil-kumitat qomtu għed bli Madrid. Bli Madrid. Ġifieri qed jgħidulkom intom ma naħorġu għall-Ewropa. Kien hemm isu fowdu li baqa' jestendi ruħu fuq partiti oħrajn. Għax saret tradizzjoni. Meta qed ngħidu l-partit oħrajn minn qalmi qed telludi ġifieri issa. Għal-partit li ħriġt minnu issa dal-aħħar. Għal-Partit Popolari. Yes. Ġifieri ħana qed ngħidu l-Partit Popolari, inti qed tgħid li l-Partit Popolari għandu ftehim. Kien ta' konsensus li ma joħroġ għal MEP elections biex ma jostakolax jew ma jurtax l-Imperium Ewropa. Bħalli kieku la l-Imperium huwa kbir, ħanamlu xi differenza ħna, imma ħna għandna opinjoni wkoll. Aħna għandna dritt, aħna għandna diverġenza bħalma qed ngħidlek. Ġifieri l-assi Bħalma qed ngħidlek li aħna ma konniex qatt naqblu mal-abort. Mentri mbagħad l-ewwel jaqbel mal-abort. fuq Smash TV ħareġ dak li ħareġ. Lu. Dak ir-rapportaġġ. Huwa. Ġifieri qed nagħmlu kroċata għax din hija. U da dejjem Kroċata kontra l-abort. dana il-left jiġġieled mal-left u r-right jiġġieled mal-right u ta' nofs kwieti jiddieħu. Għax din hija stramberija mela għandek l-ewwel għax jiena din ħassejta. Illi għandek il-partit tal-ewwel qed jgħidlek isma' jiena naqbel mal-abort f'dawn l-istanzi. Il-Partit Popolari jgħidlek jien ma naqbelx mal-ebda stanza. Mbagħad għandek il-Partit Popolari. Però Mista noħodlok li airspace oħra ħalli toħroġ għall-Ewropa u jiena mista nagħmel eksplorator tal-Ewropa. Mela mhix ir-responsabilità. eskuli responsabilità. Hija responsabilità. Tinħass. U jinetta. U l-membri tal-komitat huma xhieda, għidtilhom isma' għandkom opportunità bħal din. Mhux ix irid noħroġ jien ta' għax jiena daqskemm inkun ġo partit ta' biżli u noħroġ il-barra bħal ma ħriġ mill-MPM għax għadu jkaxfu saqajhom u ħriġt MEP. Għax dmiri li nkun f'kull elezzjoni. Għaliex mhux biex nitla' imma biex nagħlem. Meta qed ngħidu l-membri tal-partit. Il-ħsieb ħieles huwa importanti ħafna. Il-madmat tal-partiti li jikkaltiżmaw il-forma ta' ħsieb, li jibbrainwashjaw, li jikkatenaw lil kulħadd ma jmurx xi ħadd jaħseb mod differenti għax l-oħrajn se jaqbżu fuqu, dak irid jinqata'. Malta skjava, right, ta' ġiex clubs li qed jiddominaw dak il-bini li hemm ġewwa l-bib tal-belt. U mbagħad niġu nagħmlu l-kwoti biex nidru sbieħ. Ħalli naġevolaw in-nisa. Meta qed ngħidu It's a rotten cake with il-kumitat. beautiful icing. Ekku. Meta qed ngħidu għall-Kumitat tal-Partit Popolari x'ek issemmi. Minnu kompost. Le, sorry, il-Kunsillu. Il-Kunsill. Il-Kunsill. Ġifieri nitkellem Carmelo Bosch bħala President. Iwa, yes. Isma' ta' Carmelo Bosch, ġifieri però ma kienx stal Carmelo Bosch, jiena qedtilhom isma'. Jiena qed ngħidilkom, qed ngħid il kulħadd, din mhux bil-fors, però qed nipprova nġibkom konxi. Li tnej aħjar minn wieħed. U li hawn spazju biżejjed għal kulħadd. Ġifieri fil-partit issa diffuża jafu bija Jafu biha. illi aħna naftejn ma normal l-ewwel u ma nista' niksruh. X'duha, però qudiem Di ħarġet qabel ukoll. U jiena tajta bħala suġġeriment. U nerġa' ngħid, mhux għax rid noħroġ jien. U jiena ittitubajt ħafna qed x'nagħmel. Niċċaqlaq noħroġ ħela ta' ħin taf kif ġieli kollok qasrija s-saqja u tnibbet.
bħalma kien b'ħafna entużjażmu l-MPM u għamilna ħafna affarijiet importanti. U ġieli kollok qasrija li ma tnibbiċ. Jew tkun tal-plastik, ta' parsi għażrija. Ġifieri kienu lesti jissakrifikaw lilek, jissakrifikaw forsi. Jiena mettilhomx jew noħroġ jew nitlaq. Jiena qatt kwiet, qatt nisma', insegwi, dal-aħħar snin ukoll kelli l-ommi marida kont noħsieba ġifru konx daqshekk kattiv, però kont attent. Kont attent u żmieni tek u l-affarijiet torhom żejrin. Jiġifieri akkumulaw. U l-enerġija li kelli fit-2016 forsi għandi inqas minnha llum. Però jiena kont tassa, u mument minnhom ma tanix qed tara, pum. Għada nagħmel li għandi nagħmel u lilhom ninfurmhom. U jistgħu jgħidulek x'għedtilhom, ħbib konna u mija nibqgħu. No problem. Anzi awgurajtilhom uffiċjalment qed nawguralhom għax ħerġin għall-Kunsilli Lokali. Bil-problemi maġġuri li hawn illum fid-dinja tħares li l-Kunsilli Lokali biss. Għax ukoll nibda nissuspetta li dawk huma dikoj, tihom xi jagħmlu nies ħolqodu jilagħbu hemm ishom każini bħalma qal xi ħadd. Jiena għandi għajni Għax ma jsir xogħol sabiħ to be fair għandi u jsiru l-kummedji wkoll. għandi għajni uffiċċji u ġifieri mhux qod nikdeb jiena mhux daqbadni fil-gideb, però jiena rajt anki membri għolin fil-Partit Popolari li attendew anki għal daw il-laqat li jagħmel normal l-ewwel. Ġara l-istess meta kien hemm l-MPM. Ġifieri tista' tagħmel konnessjoni tiegħek. Min qed jaħsibna li aħna omja maħniex omja. Ġifieri qed inħoss illi dan huwa fera kważi tal-Imperium Ewropa. Parapettu, ma sax ikollok parti b'saħħtu. U nerġa' ngħid, hemm nies intelligenti u jippjanaw li fil-futur jittamaw li l-affarijiet jitjiebu, l-Partit Popolari jikber, però jekk partit ma jkollux ċerta veloċità m'għandekx take off. Alright? Għamilna l-ewwel passi. Kulħadd qed jaqbel ma' din l-idea ġifieri jew hemm jiena qed ngħidha di forsi l-paċenzja tiegħi qasira, però isma' la li ħassejt jien ħassu ħadd ieħor kif qed int li jien bih ma nafx, mela nserraħ rasi. Għax mhux sempliċement ambizzjoni. Jiena diġà għandna problema aħna għamilna ħmerija kbira mhux il-Partit Popolari tal-Maltin. Mela ħarġet l-Ingilterra bil-Brexit. Mela kien hemm kwantità ta' seats ta' vakanti għall-MEPs. U l-Ewropa bdiet qassam skont il-kriterji tagħhom. U jiena minna mill-vuċi żgħira tiegħi bdejt ngħid għax ma nġibux naqroħra b'6 aħna s-se nagħmlu. Għaliex m'għandux ikun il-minimum 10 jew 15. Min iddeċida b'6 biex jeqduna hemm figorini biex ta' parsi qed nitilgħu hemmhekk u nipparteċipaw fl-Ewropa? Jew daw qed ituna l-flus, jieħdulna t-taxxi u jedunna l-uħalkom u hemm ippużaw. Għax tittaraw kolli. U kummissarji kellim, tiġifieri kelli l-opportunità, anki hawn Malta, kummissarju tal-Unjoni Ewropea, u tibda tara, u daw affaxxinati bina, però mhumiex konvinti li qed jiġru affarijiet. Jiġifieri da x'inhu jobs for the boys, jobs for the politicians, kick them upstairs. Issa x'ġara l-aħħar elezzjonijiet tal-MEPs għal min għandu il-memorja qasira, ir-Rumanija tgħidli l-ħwa fejn ir-Rumanija kbira, żiedet 33 siġġu. Allura aħna ma stajniex nersqu li 10 jew 15 kemm hemm. Issa 39 kandidati immaġin għandek 15 ħajtlu dawn. Da mhux inċentiv u motivazzjoni biex jaħdmu aħjar għal pajjiż. Jew aħna pajjiż allura taż-żejt u n-nies. Mhux għax m'għamilniex gwadanji ta' ħanajdlek għax waħda mill-isbaħ affarijiet li l-ilsim Malti huwa waħda mill-ilsna tal-Unjoni Ewropea. Kemm intuħ bis-sieqa u Malta l-ewwel waħda l-università, ngħidha di. Ngħidha u ngħajjata l-università miskom tistħu. Laqqas biss il-Malti madu a language of business, a language of communication. U nafx qed ngħid għax qiegħed hemm. Naħdem ma' bordijiet tal-eżamijiet hemmhekk jien. Alright, u jirreżistu kull kif imorru għand is-Senat aħna hawnhekk nikkomunikaw bl-Ingliż. Mela l-Malti x'ġaralu? Mela l-Malti reġa' fil-kċina għadna qasalaqna 100 sena mill-fatt li sirna l-sin uffiċjali, il-Malti. Alright? Ejja ma ninsowx. Jaf min jistudja l-liġi, l-kazistika ta' qabel it-36, kollha bit-Taljan, għalhekk irid ikollok level tat-Taljan għal lanqas fi żmieni biex tifhem x'kienu qed jgħidu. Kienu jikkundannawk bit-Taljan. Jiffuċillawk bl-Ingliż u jitolbu ruħek bil-Malti. Hekk kienu. U l-emerġana ġejjin għaliex hemm complacency. Ħanidilkom kemm hu prezzjuż l-sin bħala identità. X'ngħidu fejn marru l-Maltin, tlifna l-Maltin. L-identità tagħna x'ġara minnha. Kif sar jaf il-Katalan Jordi Pujol li għadu mimli bil-omor, wieħed jixbaħ ħafna
Dr. Guido De Marco, kien ħbib miegħu. Kif sar jaf li 4 tiqtates hekk qal fuq gżira Maltija għandhom il-lingwa tagħhom rikonoxxuta meta hemm 7 miljun Katalan ġewwa Spanja jiġġieldu għall-identità tagħhom u baqgħu b'xi berim nieħer, da beda ħireġ id-duħħam u widnieħ. U kellu jkun Guido De Marco li jikkalmah għax kien se jaqla trabil. Issa parti li l-Katalunja fejn Barcellona biex jifmuna ma jafx il-ġeografija huma taċċi ħafna fuq l-identità tagħhom huma kważi separatisti, kien hemm mument fejn qala ġlied irdu jinqalgħu u l-identità tgħaddi minn ġol lingwa, mill-lisin, mill-luqa ħanejduha mill-Arbi. Alright, minn hemm tgħaddi di. Issa aħna għandna rikkezza ta' lingwa li jekk qed nitkellem ma' Marokkin nirranġa jien, meta kont ir-Russja kelli Marokkini minnaħa. U Jemeniti minnaħa l-oħra, u tnej il-ġiex naħat, kienu jibqgħu mbelħin kif jien qed nifhimhom. U jekk kien hemm ludi li qed jitkellem bil-mod, jien naqbad il-vokabolarju tiegħu. Araw x'rikkezza ta' lingwa. Mela din għal-jewel in the crown tal-integrazzjoni fl-Unjoni Ewropea. U aħna stess mill-alma mater, mis-sede tal-università, inwarbuha. Dina bl-iskuża tal-awtonomija x'kieku jiena kont il-gvern, kieku insallabkom, unsarmakom, unġielkom tiskużaw ruħkom tagħmlu apoloġija quddiem il-poplu Malti. Ta' dan il-massakru fin li qed isir. Billi qed tagħmlu ostracization għax hekk jedula. Għaliex? Għax l-iskuża hija language of business, English. Imma sorry ta' il-bilingwiżmu x'ġara. Id-drittijiet igwali bejn il-lingwi tagħna saħħanna l-Ingliż. U ma rridux niġġieldu mal-Ingliż imma tkissirx il-Malti. Ekku. U naqbel miegħek perfettament, anke kienna. U qed iktar minn darba, u llum qed noħu l-opportunità biex ngħidha fuq dal-programm. Anke jagħmlu, jekk għamlu. U jekk għallajt il-miraklu jew is-saħħa li nkun hemm fuq, nenforza u nesponi. Għax il-pajjiżi l-oħrajn l-universitajiet gburin bil-lingwa tagħhom, issa mur Spanja titkellem Spanjol. Mur Franza titkellimx Franċiż l-università. Għatara jadduk x'mittieqa u aħna servili. Servili. L-Università Malta, kif naqbel miegħek il-Malti għandna intejbuh, kważi mhix neqerduh. Assolutament. U nitalmuh. Illum kważi ċertu kliem ħajtek senjur qed nitilfuh. U jmissna nistħu. Għaw Russa mill-fond tas-Siberja minn Omsk, Jana Bsajla, titkellem il-Malti daqsi u daqsek. Qed titraduċi xogħlijiet Malti lejn Russu. Xogħol Russu lejn Malti. Però m'hemmx spazju għalih bħala lingwa uffiċjali fl-università. Ma nafx kull rikolla l-mistħija ħanajtek għani għafi. L-ura ħanajtek għal dak li jgħid normal l-ewwel, tajjeb, normal l-ewwel, illi da huwa ħanajtek fi kliemu jew inkella kif qed tifhem li huwa neo-Nazi ħanajtek. Sejna għawnek għedna id-dritt anka li jirrispondi. Ovvjament. Dik tajda jien, personalment il-sellimlu, il-ħat li bidejja. Inħossa inħoss li. Forse iħoss tamillu kompliment. Pero anki. Bir-rispet kollu li. Tasminilu kienem anki ritratti fuq il-medja. Tajjeb, fejn da jippoza fejn bozz ta' Hitler u xnafjen. Tal-Führer. Tal-Führer, eżatt, għajdu l-Führer. Niftakar għadik. Ġifieri, jiena d-dilem wadnejja u forsi tellabra naqxenti. Illi Malta għanna meqjusin ħanajtek, forsi għaxenti presidenti għandek mitla sew tal-Russja. Illi Aparti jekk nitkellem 6 lingwi, illi niġġerra ftit. Illi dan il-partit huwa meqjus fir-Russja bħala neonazist. Ġifieri issa dawn l-episodju hija. Issa dawn huma nies illi fil-maġġoranza fil-partit stess kważi jiktbu dejrajt. Favur ir-Russja. Saru Putinites. Issa, imma minn banda l-oħra, kif tħares lejhom, ir-Russja hija l-oppost ta' kif huma ħarsu lej ir-Russja kważi. Jien di perċezzjoni tiegħi jew. Le, ħanajdlek l-istorja x'inhi, ħanajdlek ara. Fil-jum ta' Russja, aħna bħala ex-studenti li konna
fl-Unjoni Sovjetika, fir-Russja ta' wara l-Unjoni Sovjetika, niġu msejħa l-ambaxxata, jew konna niġu msejħa meta żminijiet kienu tajbin u paċifiċi, mal-korpi diplomatiċi, mal-VIPs, u niċċelebraw il-jum tar-Russja. U nagħmlu toast tar-Russja. U f'waħda minn dawn il-ġranet ġi l-eks ambaxxatur Maligin l-lum qiegħed ir-Russja u tani set ta' 4 kotba li kienu qishom self-print daw li għamlu booklets li għamel il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Russu li minnu nċarġ Lavrov u għalli għara daw għalli għarom sow kien ġaja flina fil-politika u li qed jittimbrawni li far-rajt għalli għarom sow u għara kull ħaġa li hemm għalli għax dini għal-pożizzjoni tagħna. U jena niftaħ wieħed minnhom daw. Jidin li baqa li xi kopja tiegħu fil-garax jekk insibu, ma wedekx li ħansibu però nġibulek. Għax anke mort infittxu online u ma sibtux. Għax bħalissa qed inġori għadni bil-garax bil-kodba mingħajr kodba. Bil-Russu nimmaġina da. Dana qiegħed bl-Ingliż. Il-Foreign Affairs bl-Ingliż biex jagħmilha ċara li minn Sweden sa Malta hemm partiti tal-far-right li huma xejn pjaċevoli. U semma issa ħafna partiti, right, tal-far-right. Però fiċ-ċentru tal-istorja poġġa lil partiti faxxisti Ukranjani. Fosthom Pravi Sector li jfisser right sector. Right? Apparti hekk ġewwa l-Ukrajna fi żmien l-invażjoni nażista kellhom xi ħadd jismu Stepan Bandera li r-Russja tużah bħala instigatur tal-atroċitajiet li għamlu in-Nazisti flimkien mal-kollaboraturi Ukranjani tagħhom biex qatlu l-min ma kienx jaħsibha bħalhom. U min showcase tal-istorja ħarġu showcase tal-attwalità ta' kollu. Qalu l-dawn il-partiti tal-far-right li f'dan il-ktieb se neħdu ħsiebhom. Neħdu ħsiebhom. Yes. Infatti kienet skuża tajba biżejjed dik li ċertu nies kellhom jibdew jinkwitaw. Tifhimni x'inhi, infatti sarqtin. Meta ngħidu Russja ħajħdu ħsiebhom, nafu kif jieħdu ħsieb. Yes, l-ewwel ir-Russja ħadet ħsieb il-Krimea. Billi ħadetha bil-famużi Green Men u mbagħad għamlet referendum li talbuni biex immur bħala arbiter ta' dak ir-referendum, kien hemm xi 140 roħ u jiena ma kontx baħnan. Ġifieri ma mortx. Għax ħassejt li kienet perikoluża ħafna u tindaħal l-Amerika diġà bitiddaħħan fuq din l-istorja. U li ġara wara kien li isma' Russja għandha l-aġenti tagħha l-Ukrajna u dabdu jieħdu ħsieb il min kellhom jieħdu ħsieb. Mela morna lura żmien il-brodu. Right? Biex ngħidu hekk għax il-mentalità tagħna hija jiena fis-63 twilit jiena boomer. Baby, ġifieri jiena prodott tal-postgwerra. Bera meta kont żgħirin, kien idunna l-gwerra kienet il-bot, ilha li għaddiet ma kienet għaddiet il-bot xejn. Meta tallimt u meta mort ir-Russja nistudja ndunajt kemm kont close mal-gwerra u twaħħaxt. U kont tara nies li jxorbu jiskru Russja u għadhom waħlu fil-gwerra u jibku lil dawk li ħallu warahom. Ġifieri wieħed minn kull 4 il-Belarus u Russja mietu. L-Ukrajna in-Nazisti difnu n-nies ħajjin ġo post jismu ħatin, raw l-art titlaw tinżel bin-nies jiċċaqalqu ġewwa. Oħrajn ħarqhom ħajjin ġo knisja tal-injam. X'għowhom. Jiġifieri ġraw kummidi. Alright, tifhem għall-mibeda. Eżatt, però qabilhom nifhimhom ukoll. Stalin qatel in-nies bil-ġuħ l-Ukrajna. Ngħidu kollox. Bħalma ġara ġol Polonja. Ir-rabi hija simili. Mela f'daqqa waħda 4 snin ilu jew kemm ilu issa. Toħroġ dir-rabja ġu dal-buklet hija inkwetanti. Bħalma kien inkwetanti sentej ilu biex tara l-pjan x'kien. Joqbil qiegħda Putin fit-22 ta' frar, jagħmel lecture tal-istorja, ħassejtni qisni għadni qed nistudja jien u dejjaqni ħajdum jgħid aqlaħħa li ħadd invadi. Wara satej jew 3 sigħat paroli għal ħan invadi u l-għada nvadow. U nvada da bil-premura li se jibla l-Ukrajna fi 3 ijiem. Arralu. Però ma ħallaxxu għax arralu, ħalsu ċittadini komuni Russi u Ukranjani li mela kienu fil-politika. U li għax kienu ta' sess maskil, inqabdu fil-lieva tal-armata. U għadhom qed jikkaċċjaw kemm ir-Russja u kemm l-Ukrajna. Jaraw kaddej jiġi van fuq hekk jaħtfek jgħidulek inti conscripted.
qed jieħdu l-Ukrajina tanġabuhom darhom mal-ħajt lin-nisa, anka nisa pregnant hemm fuq il-front. Timmaġinaw għadi qed nitkellmu fuq l-abort. L-Ukrajina ġiet rappurtata li ornat 50,000 kit tan-nisa biex jikombattu. Ovvjament nafu anka fit-tieni gwerra dinjija li n-nisa kienu l-aqwa snipers u għadhom. Tarawhom fil-films daw, sharpshooters u ma jimmissjaw qatt. Mela l-mara kienet isservi ta' sharpshooter, ta' ners u jekk hemm bżonn ta' affarijiet oħrajn. Billi toqgħod bil-qiegħda mottija biex xibka mbagħad tispara, għandha tispara. Irrispettivament jekk ix pregnant jew le, irrispettivament jekk ħalli xi tfal warajha. Alright? Jiġifieri f'dak l-estrem ġabuhom issa minħabba iċ-ċimiteri ma jispiċċaw qatt bis-salib ortodoss u bil-bandiera Ukranjana, dak il-pa, dak ħija, dak it-tziju, eccetera, eccetera, għax dik iġġib il-gwerra magħha. U kien dan li issa li qalni li noħroġ għal din l-elezzjoni. Lura dar kif. Semmurlek għalih. Semmurlek għalih. Li inti toqgħod tajjat mill-bot għax jien għandi tziju b'saħħtu u se jiġi għalija ħed toqgħod attent. Għax jiġi għalik, però mhux jaqbeż għalik. La jkun konvenjenti jafġek. Rajt la dejqu biżejjed, u jekk naħsbu bil-forma ta' sigurtà tagħna li aħna protetti li għandna xi intelligence u għodu attenti x'tajdu għax anke jien fuq dan il-programm qiegħed at risk. Alright, għalhekk nipprova ma nerfax kallijiet, iż-żminijiet ħbieb tiegħi li qed tisimgħuni huma gravi għalkemm jiġu misbugħajn bil-lostru taħt taħsirem. Jiġifieri il-gwerra qatt ma ġabet ġid, dejjem ħsara ġabet. Ma nafx tafux dak il-każ ta' helikopter pilot ta' Russja li ħarab bil-helikopter il-lendja ġol Ukrajina tom it-teknoloġija biex jagħmlu reverse engineering u ħarab mar Spanja u r-riżulta l-Ispanja kellu l-ex-girlfriend tiegħu Russa u ċempilla u kif ċempilla ġie interċettat mis-Secret Service Russu ġewwa Spanja u marru qatluh. That simple, that fast. Jiġifieri jekk taħsbu li m'hemmx network bħal m'hemm network l-Ukrajina lying low, hemm network madwar l-Ewropa kollha. U biex tkunu tafu kemm hu serju dan network. Fil-ġlieda tal-autodeterminazzjoni tal-Katalunja, Puigdemont li kien ukoll ħal immunità ġewwa Brussell minħabba li sar MP u x'nafien, illum nafu li kien qed jiddilja miegħu xi ħadd kuljum Danilovic jew Denisovic għal żewġ containers armamenti minn Russja biex in-nies fil-Katalunja meta rvellaw kienu se jsibu l-armi f'idejhom u kienet taqa' ġewwa Spanja. Jiġifieri they mean business in order to create harm. Jiġifieri min qed ipaċpaċ mhux biex imbeżza imma aħjar inwissi qed jistidinha f'dan is-sens. Għax ma nafux fejn qegħdin l-affarijiet, tant ma nafux li il-26 Ottubru li għadda kont għawdex nara l-opera. Right, jien. Eżatt fit-8:40 minuta ta' flaxija, għax waslet l-aħbar, intqal li Putin miet. Putin mhux qed stat ta' saħħa tajjeb, il-Putin ta' veru, right? U li hemm xi ħadd li hu speċjalist fuq il-whereabouts ta' Putin li qed jgħid li Putin qiegħed ġol freezer. Għax ma setgħux joħorġuh mill-villa tiegħu li qiegħda fl-outskirts ta' Moskow mingħajr ma jagħtu sinjal, ma Putin kien hemm 18 il-tabib qed jiġu interrogati ħajaraw għaliex ġara dak li ġara. Ovvjament Putin m'hemmx Putin wieħed, hemm il-body double. U li qed naraw bħalissa x'aktarx huwa l-body double. Il-Ġappuniżi għamlu studju tal-fattizzi ta' Putin ta' kif inbidel ma' żminijiet, right? U mhumiex konvinti li Putin huwa Putin. Dan l-aħħar xahar Putin wara l-elezzjonijiet sparixxa b'mod sinifikanti. Għaliex? Għax aktarx il-bniedem li jiġbed l-ispak mhuwiex Putin issa, il-figurehead, imma huwa Patrushev, il-kap tal-FSB, dik li kienet KGB. Jiġifieri il-mekkaniżmu tal-Kremlin li qiegħed under siege u li qiegħed imexxi l-affarijiet. Mela jekk hu hekk ismgħu għadi Putin ta' veru miet. Vassiljevich għax jgħidulu li huwa mill-White Russia li huwa l-body double ta' Putin qiegħed hemm on borrowed time, ovvjament ħallsu ħuxtaw is-sigriti tiegħu probabbli għamlu xi ħaġa bih, u mbagħad ikollna funeral statali. Navalny nafu x'ġaralu miskin għax kien miġnun biżżejjed biex imur lura Russja. Issa miskinu li għax kien hemm min jgħid li huwa aġent tas-CIA u mit-Siberja. U nonostante ajruplani jaqa' u jitfarrak bi Prigozhin, hemm min jgħid u konvint li Prigozhin għadu ħaj u probabbli taħt imnieħerna l-Libja. Għax hemm xnijat kbar
li fil-Libja biex jgħidula grazzi il-Libjani se jħallu li Russja tiftaħ bażi militari bħal m'hemm l-attakja ġewwa Sirja, il-ġlieda hija l-Mediterran. Biex noqogħdu attenti. Wara bibna. Jien fl-antik pubblikament kont ngħajjar il-Putin li m'għandux policy għall-Mediterran, il-Putin ta' veru, issa qed iwiġbuna li għandhom policy għall-Mediterran, imma the wrong way. Qed tifhem x'inhi? Min-naħa l-oħra x'ġej li jgħajruni Zionist, u fimni mhux se niekol il-lejla x'qalu li Zionist, issa min hu imur jara l-Webster's Dictionary u jara x'inhu Zionizmu kemm jagħmel ħsara lill-Iżrael. All right? Ġifri hemm Zionisti ta'. Però fl-Iżrael hemm l-Iżraeljani u l-Lut. U hemm taħlita ta' nies multikulturali li titbella tara biex ngħidu hekk xċuċi l-Ewropa. Da fis-sens. Pjanaw sow. Dakinhar li ġara il-massakru faħxi hekk ngħidlu u sataniku ġewwa Kibbutz Be'eri fejn ġew imqattajn biċċiet nisa u trabi u spiċċaw trabi ġew l-microwave oven waqt li ommhom qed jiġu stuprati. U dan mhux nħarref jien, imma hemm 43 minuta ta' footage mill-kameras ta' fuq sider il-Ħamas stess. X'dawna kellhom premju xi jieħdu. Qatlu saħansitra klieb. Kelb jiġi jifraħ bik, sparajtu. Reġa' ġi jifraħ bik, tajtu tiru qtiltu, jidher. Right? Mela 43 minuta li għamlet l-Iżrael biex turi l kulħadd il-verità li nstabet u għaw min għadu jemmen li dik propaganda li dik irrextata f'ġekk hemm. Containers bil-biċċiet tal-laħam maħruqin. Right, ġifieri mhux għax it-tfal ta' Gaza mhux qed ibatu, ma sarx massakru ieħor, però dak il-massakru ta' Kibbutz Be'eri sar is-7 Ottubru 2023. U min jalaq il-birthday fis-7 Ottubru għax jien bdejt inħabbat rasi mal-ħajt. Min jalaq il-birthday? Iprovaqta. Min jalaq il-birthday fis-7 Ottubru? Vladimir Putin. All right? Koinċidenza? U żgur li mhux koinċidenza. Il-network huwa Russja, Iran, minn fejn ġejjin ix-Shahid missiles ta' Pilson Concord, mhux mill-Iran? Skur mill-Iran. L-Iran il-min qed jħossib. Mhux il-Hizbullah ukoll u l-Hamas u l-Russja. Katina. Iġifieri l-alleanza hemmhekk qiegħda u tidher u dawn m'għandhom xejn xi jitilfu assolutament. Iġifieri ħan nispiċċa. Qabel ma nqogħdu naqbżu nifirħu u nissimpatizzaw u nirromantiċizzaw ma' l-Palestina u m'għandi xejn kontra l-Palestinjani kienu miegħi. Kienu miegħi anke fil-ġurnata li l-Iżrael ibbumbardja d-dar ta' Arafat ġewwa Tunes. Ara ġibda 3000 kilometru. Kienu miegħi daw u ġew jgħidu li intom Malta x'intom tagħmlu, konna se niġu fl-idej mal-Palestinjani bħala studenti ħbieb qed inti li qed tgħid għax inkont nitkellem. Huma kienu jitkellmu wkoll fil-hostel tal-istudenti fejn konna kollha mħaltin. Fejn kienu konna funeral by proxy ta' Palestinjan kull 3 ijiem għax kienu qed jiġġieldu daw. Ir-Russja kienu jibgħatuhom jistrieħu ta' parsi jistudjaw magħna. Jiġifieri it was normal life bħalma kien hemm nies mill-pajjiżi oħrajn. Irridu noqogħdu attenti. Li jekk se noqogħdu sejrin bdil orġja ta' by the river to the sea. All right? Ta' il-kjas li qed isir fil-pajjiżi fil-Universitajiet Amerikani. Jekk immaġinaw ipotetikament jaqa' l-Iżrael fiex ħaniġu aħna bħala Mediterran. U l-politika antika ta' Mintoff, dak tal-pipa għal minn qatt ma kien jafu, kien there will not be peace in the world before there is peace in the Mediterranean. There will be not safety for Malta without peace in the Mediterranean. U daw kienu l-elder statesmen it-tajbin il-laboristi tas-70 fost il-ħżiena, fost il-karfa li kien hemm li kienu jarawha di. U għalhekk kienu jipparteċipaw ma' nies bħal Nasser, Lorisant kien preżenti fil-speech ta' Kamal Abdel Nasser. U mbagħad Mintoff stess għax-xaqa ma' Golda Meir u qaltu titngħidlek kemm għandek flus moħbijin fis-Swiss Bank. Għażaw kollox ikunu jafu. U batitlu żewġ submarines delli mara fejn kien ħobbjhom biex ikun jaf li jisma' aħna poplu maħqur, batut, żgħir minn 1948, però nfakrek. Ejwa, biex għalhekk għax għax-xaqa. Għax għax-xaqa. Għax mar kieku għaw tieni xeba bastuma ġenbi u nissapportiha. Però għax-xaqta perit li issa mija fejqiet. Għax-xaqta, għax irromantiċizzajt b'Arafat. Issa fitxu x'kienu x'ma kienx Arafat. U kemm kienu ma kienx Arafat. U kemm għamel affarijiet Arafat. Ma mhix kollox tajjeb Arafat ta'. Imma aħna nirromantiċizzaw il-Palestina, forsi x'kienu jagħmlulna l-homework bl-Arbi l-Università,
għax kienu ġeluna netalmu l-arbir dak iż-żmien ta' ċwiċ li aħna ma konniex nħobbuh għax konna kondizzjonati bil-kontra. Imma illum irdu nqisu bir-riga tal-2024 iftħu għajnejkom jekk għadkom ma ftaħtux. This is a very difficult and dangerous balancing act. U jindalli ġelni issa nidħol bħala MEP biex forsi nikkonvinċi l-erba tem fuq. Ipotetika tal-affari li nibdaw naħdmu għal-paċi, bħala aħwa, bħala fratellanza tal-paċi. U għanna kostituzzjoni. Manna, eżatt. Manna xej aħna kontra il-common man in the street Ukren li tant bata fej 23 sena indipendenza u zbankaw daw għax kulħadd jisraq fil-parlament tagħhom ħlif boxing ma konċ tara, u fit-triq ħlif politikanti jitwadbu ġol iskips ma konċ tara, u mi beda left, right and center, għax u għambat għamlu ċeremonja fil-pjazza prinċipali tal-Majdan u dikjaraw gwerra mal-Eastern Ukraine. Umbat, minna ħal-oħra, Putin u Russja, il-men in the street, li jħobbuna tant, li jiġu għaw, tlifna suq turistiku kbir ħafna, Ġifiri jista' jkun inżommu ma' wieħed u ma' liħor mhux aħjar nippruvaw bil-ħiliet tagħna naqbdhom it-tnejn li huma mill-koċ tonhom, forsi nġibuhom hawn u nħolqu l-paċi ta' veru għax mill-lider l-Ewropa hemm ħafna pożi, però mhux interessati verament fil-paċi, mentri Malta kif kien għamilha Mintov kienet tkun il-gżira tal-paċi għax kemm il-darba paċifika n-nies u anke qed terġa' titla' l-importanza tan non-aligned movement ta' żmien Tito, ħafna minnkom forsi jiftakru oħra ma jafux min hu Josef Broz Tito, il-Jugoslav, li laqas minn Stalin ma kien jibża, Stalin il-profa joqtlu. Immaġinaw, mela di bħal ta' Putin u l-Imperium Ewropa. Suppost socialist ma' socialist u Stalin kull ħaġa li kienet qajjem lu suspett anke nemusa ma' mnieħru joqtolha kien. U ddeċida li neħħi il-Josef Broz Tito minn nofs. Josef Broz Tito nduna u l-minbad biex joqtlu qatlu u għallu sma, għallu di darba provajtek, għallu darba ħra ma terġax tipprova, għax issiblinna l-Jugoslavi monok. U daqshekk tkessaħ Stalin, ġifri dawn mhux ħrejjef, daw affarijiet li ġraw. U probabbli jekk nafu terz minnhom, għax ma' żmien jibdew jinkixfu l-affarijiet. U aħna din nitfa ta' gżira tal-mirakli fin-nofs, għandna miraklu ekonomiku, għandna reba kbira iva, bħalma qalet il-President, l-eċċellenza tagħha. Ma' minn kollu aħna. Plus, isma' jekk nindirizzaw dik ir-reba, jekk tmur xi ħaġa verament ħażin u jitilqu l-barranin li hawn. Min se jitgħallel ma se nagħmlu b'dak il-bini kollu mibni biex jikri u jerġa' jikri u jiskala. Se nagħmlu rrabbu l-fniek, irrabbu l-fniek. Din hija l-Black Swan situation. U hija possibbli l-aħwa tinsowx it-traffiku li qed jgħaddi bejn Malta u Sqallija kuljum. Mal-mit vapur li nafu bih. U dak li ma nafux bihom. Illum m'għandniex il-bażi militari ta' fejn kellna n-Nimrods. Li n-Nimrods kienu jikxfu saqarnita għaddejja minn taħt il-baħar, il-fond. Illum m'għandniex di teknoloġija u meta ġiet dik l-esplużjoni fuq ħadding li tiftakru fi żmien il-gwerra tal-Libja. Kemm hija d-Dr. Gonzi mhux veru. Marru l-pulizija. Ma jien ma smajtix. Marru l-pulizija jaraw splodiċ il-kamra tan-nar, dak skud missile kien u interċettaw l-Amerikani. Issa jekk tridu serħu raskom fuq l-Amerikani għax bħalna ħobbuna, però isma' dawn mhumiex obbligati ta' li jagħtuna d-difiża u la niġu wassiju no. L-Ambaxxata Amerikana qiegħda adjacent ma' dak li kien ir-runway ta' Taqali. Ismawni l-aħwa fi żmien 4 sigħat waħda bulldozer għaddiju l-Crafts Village, għaddiju kull mem, u jekk hemm bżonn jibdew jinżlu l-ajruplani. U llum jinżlu vertically l-F-35 jekk rajtuh. Right, l-F-35C jinżel bħal helikopter. Biex Ġifieri qed nesaġera ngħidilkom fuq ir-runway b'ambaxxata bħal dik. U ma ninsawx li mument fil-gwerra tal-Libja kellna l-ambaxxatriċi Amerikana għal Malta u l-ambaxxatriċi Amerikana għal Libja għax kien perikolus li tkun il-Libja wara dak li kien ġara Bengazi, ġifieri min isegwi jekk għandek għajnejk iftaħhom u bda tgħallem. Di l-importanza. Dik tal-bomba jiena smajta kont jagħmel tara tas-Saqqajja. Ma kemm għajjat il-Prim-Ministru? Mhux veru. Naħseb iktar darba li kellu pressjoni għolja, Dr. Gonzi. Ma nafx fejn nasib li ħaddingli. Missila Sovjetika li kienet li skuddu. Smajta mit-tala tas-Saqqajja. Għaliex, għax kellna x-Charles de Gaulle in-naħa l-oħra, jinkont nisma'hom fuq ir-radio dak iż-żmien stajna ninterċittawhom. Hello, this is Rafal from Charles de Gaulle. I request permission to cross Maltese airspace. Fi żmien 9 minuti kun jibbombardja l-Libja da.
undunaw bi għal-Libjani u kellhom aġenti għaw Malta għal-Libjani u għallulhom isma' għantuhom talima. Alright? Kulħadd kien qed jiddieħa għax għaddew skuds minn fuq Għawdex u suppost kienu serin lejs għallija għamet il-pika bej l-Italja u l-Libja li aħna ma nibżawx minnkom, eċetera. U raw id-daħna tal-missi, imma tal-ħaddingli għalina kienet. Immaġinaw. Ma ninsija. U mux xajta dak il-rocket. Ma ninsija għat. Nejt l-eksplozjoni enormi. Min nizlu, probabli minn taħt il-bahar ħassibu ġabru tal-ulem, ġifri t-morrux tfittxu. Għax għaw il-teknoloġija. Min jaf. Għaw il-teknoloġija biex jisiru dal-affarijiet. Ġifri aħna miraklu edin, nirringrazzjaw ta' dak li għanna. Alright. U ejjan tejbu l-affarijiet. U għal-kem għanna l-elezzjonijiet tal-MEPs, daħlu ġo moħkom, aħna rridu nkunu għal-Malta, qabel kwalunkwe entità oħra. Jekk aħna se nistriħu fuq dak li mhux tagħna, fuq dak li mhux aħna, mela se nitilfu l-qaleb u l-ġbejna. Dak il-ktieb ħafli minnu. Il-ktieb. Għajdli, il-ktieb fih miktub u l-hemm partiti li kienu mniżlin. Il-ktieb ara, kien hemm partit minn Sweden qed ngħidlek li fih kien hemm Malti li kellu codename Zime fuq il-Facebook. Kont nitkellem hawn dak iż-żmien jien. Kien hemm elenkat fuq il-ktieb tar-Russi. Le, jiena naf minn relazzjoni personali ma' dal-bniedem li dak kien hemmhekk kien Sweden u qed jaħdem magħhom biex jieħdu ħsieb l-influss tal-immigranti li kellhom ġifieri ġewwa Sweden. Da blacklisted ġifieri mniżel. Żgur. Użgur li blacklisted. Użgur li blacklisted. Emma blacklisted tal-konvenjenza. U issemmow diversi ġifiri tal-Ukrajina kif semmejtom, ġifiri ma ħalatlekx minna, għetlekx kienet il-kol. U maħawruhom bat bil-far writers li kienaw il-Golden Dawn tal-Greċja li spiċaw arrestati għax għamlu sedizzjoni kontra l-istat. Daklu għal-wħed l-laqatet. Ġifiri Malta għanna. Msemmin, għal-konvenjenza msemmin. Pero bħalma hemm dawn il-far right parties msemmin, ma ninsowx li minn wieħed mill-gruppi Ewropej li hemm bħalissa li huma il-Conservative Reformers kitbu ittra issa ngħaddielek. Qiegħda fuq il-paġna tiegħi. Fejn qed jgħidu isma' daw il-far right parties tal-lum għażżuna minn taħt jikollaboraw mar-Russja biex jaqlaw il-flus. Jiġifieri qed jagħtu l-gambetti. Jiġifieri r-Russja xorta qed jinnexxielha tifframmenta u tagħmel ħsara. Bl-istess mod bħalissa li qed jiġġemjaw l-airspace. Jiġifieri l-Imperium Ewropa parti minn dak tip. Żgur. Imnizzel, imnizzel, għalhekk jiena ġibidli l-attenzjoni għax kieku kienu l-pajjiżi l-oħrajn ngħidu hija, imma daqgħet itju l-ambaxxatur biex jgħidli uj ara x'għandkom. U intu qgħod attent fejn ħadd tmur qed jgħidli. Ixbidlek widnejk. Tinsix li jiena ġejt minn taħt il-minġel u minn taħt il-minġel u l-martell ta' Russja xejn kont nistudja. Tinsix li meta kont nibgħat litri l-ommi hawn Malta kienet issibhom miftuħin ommi, minn kienet jiftħhom ir-Russi, il-Maltin. Malta jiftuħhom. Ma kien jgħidu found open. Found open. Qed tifhimni ġifieri kont qed ngħaddi xi found open ġej minn hemm ġifieri sabli. Kont nagħmel xi kolb ta' stat, bħalma kont hemm jien, kien hemm 20 Malti bħali, probabbli jistgħu jgħidu l-istess ħaġa. L-emmulaw, ġifieri min issuspettaw fiha. Din interessanti. Le, ma kienet. Qatt ma smajta ma fis-sens li sewa di li mowedna li hemm dak tip tal-famuż tip li għanna partit Malta jizzel blacklisted u dal-partit il-supporters tiegħu ħobbu ħafna. Jiġifieri toqgħodx jiena Malta toqgħodx tagħmel l-arja bi Stalin għax kien taqbiżlu ċinga Stalin. Jisparixxi. U rajtu x'kultura hemm li qed tirrepeti ruħha tal-qtil, jiġifieri Berezovski l-Ingilterra, Litvinenko bil-Polonium, hemm ħafna. Jaslu, dan nies jaslu. U kenna nies tal-biża' għaw Malta, u mhux se nsemmi kull jomijiet, li rajthom jien oħbad spalla magħhom, pruvaw jidħlu fil-business Malti, u l-istess Kremlin qabadhom u ġibidhom lura. Naħħihom minn hawn. Jiġifieri f'ċertu sens, jiena għalkemm kont qed nikkollabora b'mod kulturali u b'mod ta' ħbibrija bil-popli, kont m'iniex ċuċ, jiġifieri kont qed nara x'inhu jiġri madwari, u kont noqgħod u nisma'. Qed tifhem, imma bħalma qed nisma' jien, kienu qed jisimgħu wkoll ġewwa Moska x'inhu jiġri hawn. Biex inti banalment meta riedu ġibdu ambaxxatur lura meta bniet l-ambaxxata ġdida għax kien hemm corruption galore u ittra minn fuq il-ġens spiċċat fil-Kremlin. Qed ngħidlek jien, ġifieri li kan nafa sew. U meta
Meta rridu jagħmlu għar. Imma mhux dejjem tinduna inti għax ma tkunx assa tagħhom daw. Però ċertu ismijiet ippruvaw jiftħu business ġuħallija u l-Kremlin induna u ġibidhom lura u daw kienu prinċimes ta' ħafna attivitajiet mhux u kienu jitkellmu Malti kważi perfett diġà, nerġgħu ngħidu għal Malti. Right. Ġifieri mhux impressjoni tiegħi biss. Mhux impressjoni tiegħi biss illi dawna qegħdin jaraw il dal-partit bħala neonazis, forsi jiena qed nara ħażin u forsi għandi żball, imma issa naħseb jiena mhux waħdi li qed nara dawn l-affarijiet bħalma qed tgħid. Għax naqsa dawn huma ħbiberi tal-konvenjenza. Watch your back. Watch your back. Għaliex? Għax il-chessboard jinbidel, is-sitwazzjoni tinbidel, all right? U meta jiġi l-priorità ta' pajjiż, il-pajjiż mhux joqgħod jaħseb. Dak il-pajjiż. Issa forsi qed jgħidu ħażin, u forsi jien qed nirraġuna ħażin, forsi qed naħseb ħażin, imma għajnejk qegħdin hemmhekk biex tara. Fimni, huma jafu forsi jirnexxilhom jagħmlu ħbiberija u ma nafx biha. Jiena wara kollox minix l-oraklu, jiena qed naqsam miegħek minn qalbi l-ftit li naf. Ovvjament. U għalhekk bdejt ngħid, speċi ħanerġgħu nipputinjaw, aqtawha minn hemm dik. Aqtawha minn hemm. Hemm biżżejjed problemi minn Putin jew mill-body double tiegħu whoever it is issa. Is-sitwazzjoni dik li hi. Meta taqbel ġifieri ma' sitwazzjoni li r-Russja invadit l-Ukrajna jew inkella. Jiena għalkemm ma parteċipajtx personalment inħoss li meta ħalura l-Krimea kien fi dritt għax il-Krimea ngħatat lill-Ukranjani minn Khrushchev fin-1950s ma kienx ikkunsidrata u hija mhux tmorru tgħumu hemm u tixxemxu hija riżort tagħhom tal-Belarusians flok jiġu il-Black Sea. U not much harm dan. L-uniċi nies li gergru kienu it-Tatari li kienu ta' etnija Torka li kellhom dominju hemmhekk u li rrabjaw u telqu lem jetelquhom lem. Ovvjament għandhom il-port ta' Sevastopol li huwa port militari kbir fej il-Ġermaniżi ġifieri taw palata fis-Second World War u kisru kull mem u r-Russi ħaduh rajt li sow bil-gwerra, l-arbaħtu bil-gwerra għandek dritt iżommu. Meta ġi 22 ta' frar li huwa il-Men's Day, u xtajdu bil-Women's Day Malta, 22 ta' frar, huwa Men's Day Russja, għax huwa Dien Sovjetski Army, ħanka l-inkom bil-Russu, Dien Sovjetski Army huwa the Day of the Soviet Army. Allora bil-maċizmu tagħhom huwa jum l-irġiel, bħal mem it-8 ta' Marzu, jum in-nisa. Alright? U dana id-deċida, ir-rehersja ma' Shoigu, mal-Minister of Defense, li jinvadu l-Ukrajina f-3 u f'daqqa waħda bdew ġejjin id-drones u jifqgħu tankijiet ta' $40 miljun. Right? Għaliex? Għax meta inti toqgħod fuq dak li għandek, ma tindurax li t-teknoloġija qed tinbidel. L-Ukranjani u astuti ħafna. Ġifieri dawna kien kienu inventiv ta' daqisu David bil-wadab kontra Golija. Right? Ġifieri dikki, apparti mbagħad wara d-ġejja għajnuna Ingliża, Amerikana, mhux nafin. Right? Għaxa dak li għaxa. Jiena ktibt dal-li ġej u nista' ngħidu lil kulħadd. L-ambasċatur li hemm illum li ma nafx ismu ma niftakrux għax ma ntqajtx miegħu ma rridx nintaqa' miegħu sakemm hemm il-gwerra. Qedlu isma', qedlu 20 sena ilu kien hawn ambaxxatriċi Russa mara. Right? Kuljum ma' Matvejenko. Li llum hija il-President tas-Soviet of Confederate States, parti mid-Duma, li kella l-ovarji ħanejduha għax l-irġieli jgħidu għandhom il-kukki. Li kella l-ovarji daqbad il-Barbie Dwyer kollu mal-ambasċata l-kapara u għalatu. Meta dan kien isek diħen inġa zona ta' gwerra. Min jiftakar Berlin, Checkpoint Charlie, machine guns qudiemek, machine guns warajk u inti qed taqsam, jien kont naqsam dik. Ġifieri kien hemm sigurtà kbira fil-Cold War. U din ta' mara li kienet governor ta' St. Petersburg mhux xajta. Din batuwaw biex tistrieħ u flok straħed bdiet tbiddel li mhix ta' Russja u Malta. U batuwaw bħala pika mal-ambasċatriċi Amerikana kienet Sally Profit dak iż-żmien. Li għandkom mara, aħna għandna mara. U l-kowtijiet tal-fer ta' Russa u ma jisbaħ minn tal-Amerikana. Jippikaw ma xulxin. Niftakar il-fer u ġojelli u x'nafjien. Imma di, nerġa' ngħid, kellha l-ovarji li tagħmel dal-pass. U għamlitu kienet isa Catherine the Great di, l-imperatriċi ta' Russja. Qed tifhem xiex. Jiġifieri lill-ambaxxatur ta' issa qed isma' kien hawn mara li qalatu tal-Barbie Dwyer. Qed issa bli qed tagħmlu mhux Barbie Dwyer għandkom għal mal-ambaxxata, għandkom mibeda li Russja
għal 1000 sena li ġejjin. Hekk tridu intom. Grazzi għal dittatur li ma jridx jinfatam mill-poter. Li meta beda poġġi hemmek Jeltsin għax Jeltsin kellu xjaħbi u rrid xi ħadd bħal Putin biex jikkaverjalu. Beda bil-gwerra ta' ċeċnja. U l-kwantità ta' żgħażagħ ta' 18-il sena li qatel li bata għal-mowt ma nsemmijiex. Containers, refrigerators, Alright, u l-ommi timorru jibku u jġibu l-fdalijiet ta' uliedhom lura lej Russja. Ġifieri qed ngħid Dik il-gwerra għamlitu b'saħħtu. Ġifieri qed ngħid sew li inti ma taqbelx Jiena ma naqbilx mal-invażjoni. mal-war policy ta' Putin la fil-bidu u laqqas fl-aħħar tiegħu. U ma naqbilx. U għetta pubblikament ġifieri baqamlet 4 tiegħi fuq il-Facebook page tal-ambaxxata u mbagħad neħħoda ħadu. Qalu kif Florian of all people. Jiena by the way ma xlex biex noqgħod niftaħar, jiena għandi l-medalja tal-Parlament Russu tal-ħdim tal-paċi u relazzjonijiet bejn Malta u Russja. Dak hija issa ġieħ ir-Repubblika tagħhom. Ġifieri kif dar raġel issa, anzi ma qbadx il-medalja u battilhom lura, żammejta b'rispett għan-nies tajbin li hemm ukoll. Qed tifhimni x'inhi? Kif dar raġel issa qed jgħid kontrina bħalma qed jinqal oħrajn. Però kien hemm ġakbini Maltin li f'Ġunju ta' wara l-invażjoni marru jxorbu x-xampanja ta' ukoll għax ittamaw joħasbu li r-Russija jantaċebil u li kollox ħajmur kif suppost u li l-Ukrajina ma ħaqqix il-libertà tagħha. Jiena kull poplu nirrispettaħ tal hu. Però kull poplu jieħu dak li ħaqqu u jieħu tal-li għamel. U anke aħna is-saying Ingliż what goes around comes around. Ġifieri il-policy Ewropea li qed tibgħat l-armi r-Russja u titissaħħaħ l-Ukrajina u titissaħħaħ l-Ukrajina biex tiddefendi ruħha. Fejn imorru dak l-armi? Taf li diġà hemm exhibition bħalma kellhom l-Ukrajina fil-Krashatik fit-triq prinċipali ta' tankijiet Russi maħruqin u mfarkin. Issa hemm kollezzjoni ta' war machines Svediżi, Finlandiżi, Franċiżi, Spanjoli li nqabdu jew ġew damaged mir-Russja. X'issa Russi l-ewwel ħadu qata. Qas jafux laqathom. Però issa qed jirkupraw x'bin. Issa qed jirkupraw. U jekk l-ewwel u t-tieni u t-tielet generation mietet, issa diħlin iktar professional u li tagħmlu the hard way mill-esperjenza tal-oħrajn. Jiġifieri l-għadma se tkun ferm aktar ibs issa l-Ukrajina u għall-Ewropa li daħlet magħha. U ovvjament l-Amerika titħaq minn wara għax jekk naħsbu li l-Amerika issa hija ħabiba tal-Ewropa by far and large no. Kif rat l-Unjoni Ewropea l-Amerika ħadet qata. Alright? Meta daħal l-euro, spiċċa l-użu, jonaqas ferm l-użu tal-dollaru. X'għamlu? Ma bdewx il-gwerra li Jugoslavja, ma nafx kemm kellek età dak iż-żmien. Fin-1990s. Alright. Fin-92 kienet wildet li tifla. Dik l-ewwel gwerra li segwejt ġurnata b'ġurnata. U ħadd ma jneħħili minn moħħi li jisma' dik kienet vendikazzjoni tal-li kaċċejnielhom id-dollar. Alright? Mela qalu isma' liema l-iktar pajjiż debboli, liema l-iktar pajjiż instabbli fl-Ewropa. Mhux il-15 repubblika li għandhom il-Jugoslavja. By the way, il-Jugoslavja kellha the fourth strongest army, ratna jedula. Kienet the pride of the Mediterranean, the pride of Serbia, u s-qarom is-Serbi ta' Malta. Is-sense of pride li għandhom. U sense of resentment li għarax ġara. Alright, daka kif miet Tito, daw jixxerjaw il-gvernijiet, debboli, u bdiet l-istorja ta' Kosovo, u bdiet l-istorja ta' Srebrenica, u ħafna massakri oħrajn. Alright? Ironikament, jien kelli ħabib li kien war pilot li minn avjano kien imur jibbombardja u jagħmel Operation Deny Flight. Kien miegħi jimmarċja da fil-31 ta' Marzu, meta morna nirrepreżentaw l-iskola għadna ħbib tal-lum. Imma tara l-ironija tad-destin. Mela qed timmarċja għan-newtralità ta' pajjiżek u mbagħad tinqabad fi gwerra ta' ħaddieħor. Għalax tissuġġerixxi bħal MP jekk ma MP. Naħdmu ħafna għal-paċi. Li dik biss mill-paċi se tiddependi l-ekonomija. X'ħadd tagħmel meta dawn ħajgħaddu għal-voti biex jinxraw iktar armi? Le, jiena nemmen li għandu ssir. Tivvota x'għadam? Yes, għandha ssir reviżjoni, jekk hemm bżonn nitpastas, jekk hemm bżonn niġġieled, alright, ħbieb għandi bħal m'għandi l-edowa, barra, kuntatti għandi, u tibda dil-kuxjenza li dawn ma jistgħux jiqpaw komdi hekk. Minux kien hemm diskors mill-Prim Ministru Pollak indirizzat lil von der Leyen. Alla mhux inbilli qed titħaq, alla nsejtu l-Pfizer. Alla nsejthom il-karamboli u l-kummidi li qed tagħmel. Anyway, mhux tort tagħha sa barra,
Għax min kien hemm qabilha Merkel kienet di convenient choice għal Ġermaniżi. Il-Ġermaniżi ilhom fis-sodda ħalluna kwieti, ma nistgħux nirranġaw wara l-unification. U hemm żewġ Ġermani titu ma tridx. U żewġ Ġermani x'inhuma? Mhux tort tal-gwerra. Mhux tort tal-gwerra. Kemm damu sejri? Jien niftakarni. Ma nafx kemm hawn żgħażagħ qed jarawna jafu li kien hemm East Germany u West Germany u d-diskrepanza li kien bejniethom fi żmien Helmut Kohl, fi żmien il-waqa tal-ħajt ta' Berlin. Iż-żmien tal-purtira tal-ħadid li ġiet qabel. Jien kont ġej minn hemm fl-89 kont ġej, kont spiċċajt igradwajt jien. Jiġa bdejt nara tankid fit-toroq ir-Russja. Sena wara. Ġib bombardjat il-Parlament, il-White House tar-Russja għax kien hemm nies inkondizzjonali, stalwarts li m'għadux il-bidla u Jeltsin qal iftaħ in-nar. Alright, para qabel dak kien hemm nies anonimi sparaw fuq il-pubbliku wkoll biex jirrabjaw. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet iktar milli naraw. Ħadd issuġġerixxi li jagħmel ġifieri jekk inti ħad tiġi għall-vot biex l-Ukrajna tixtri iktar armi. Le jiena x'ħadd ivvota, x'ħadd tagħmel? Jiena naħseb ħadd ikollok vot. Jiena naħseb li qabel id-diskors tal-armi għandu jsir lobbying qawwi biex isma' dawk li kienu msejħa l-Minsk Accords, Minsk hija l-kapitali tal-Belarusja, nerġgħu nersqu lejhom. U jekk hemm bżonn immur jien oħrajn preżenti, inkorpo preżenti, immorru. ħanaraw dal-ġen kif se jaqaf, jekk ħad iġi għal-vot, għax ħanġu għal-vot. Imma il-vot. X'ħad tagħmel ħad jgħidlu tastijani tivvoti jew nivvota li nivvota kontra, ħad ivvota kontra li nieħdu aktar armi l-Ukrajna. Għalkemm inti qed tgħid li kontra l-Russja. Imma jekk qed jiġġieldu u għandhom ġistiski kenżu minn nofs, x'ħaddihom man-nara ħajkomplu jirranġaw il-xulxin għall-frisk. Hemm statwa ta'. Imma x'tagħmel ma tihom xejn hemm statwa. Dwar il-ġlieda bejn l-Armenja u l-Azerbajġan fuq in-Nagorno Karabakh. Ex-Soviet Republics. Mela din l-istatwa għandha parsaqaj komuni. Joħorġu żewġ itzma u qed jifgaw il-xulxin. Hekk irridu. Dak li jrid Biden, sorry ta'. Ma taħseb li r-Russja mbagħad ħadeqpa dieħla tinvadi l-Ukrajna b'iktar faċilità jekk ma jkollix armi għax qed nipprova nagħmel żewġ argumenti. Il-gwerra xi mument ittieqaf kont qed naqra. Alright? Kemm ma tieqaf meta ma terbaħ Russja? Kemm le. Russja ġifieri? Dika Pax Romana jgħidula. Il-gwerra tittieqaf minħabba affarijiet materjali, posthom il-balal, il-bullets. Tafu kemm ġieli jiġu deficit il-bullets, pereżempju Prigozhin beda jgħid jitkellem ħażin meta kienu qed jiġġieldu fuq wed mill-irħula jaqgħad tabaw l-amġidmin ibatunna l-balal. U l-Kremlin jiddieħqu bih għax ħalloh b'xejn. Jiġifieri bla balal, bla flus la tanna on qasbus. Però bla balal ma tagħmilx gwerra. Infatti l-lum qed jitkellmu fuq replacement ta' balal bil-laser. Ġifieri inti qed tħoss li r-Russja ħad tispiċċa mingħajr balal tieqaf il-gwerra? ċertu momenti se jkun hemm deficits. Bħalma kien hemm deficits. Allora jekk ir-Russja qed tixtri anke l-armamenti mill-Iran. Alright, ħansaqsi li bravo. Biex qed tattakka r-Russja? L-armamenti tal-Iran. U bil-missili. Mux shortcut, jiena meta kien hawn ir-Russi Malta u kont ngħidilhom l-importanza ta' Malta li tkun neutrali u ma joħodha ħadd il-famuż unsinkable aircraft carrier ta' Winston Churchill, kienu jgħidu li t-teknoloġija nbidlet, illum nafsu buttuna u nixwukom. L-argument li nattakkaw l-Iran biex ma jbieħx il-Russja Mhux lill-Iran. Mhux lill-Iran, attenti. L-Iran hemm nies sbieħ ħafna, nies ta' ruħ tajba ħafna, jiena tqajt ma' diversi kontruma. Il-lar li hemm huwa dik il-ġennata ta' reġim, il-gang li nħoloq. Alright? Dak huwa. Jien niftakara r-rivoluzzjoni meta telaq ix-xa u niftakar l-istudenti l-università ikissru l-flixken tal-imbit. Jiġifieri dana kien xi ħadd qed jipproselittizza biex jiġi l-Iżlam fundamentalista. Il-famuż Khomeini, mbagħad Bani Sadr u għaddisin kollha. Jiġifieri dawk in-nies mhumiex kuntenti. Pero law m'għandhom saħħa. U laqqas m'għandu saħħa l-Iżrael li jsalvhom, issa se tkun jew xi Mossad, il-famuża Secret Service, bħal marranġat għal-frisk diġà. Tafu x'ġara qabel dawk 300 missila. U li fimlina li dawk simbolu kienu. Il-Adolf Eichmann ma sabuħx f'qiegħ l-Arġentina u ġabuh lura u qas indunat l-Arġentina u laqas l-Ingliżi naraw fil-qorti fuq il-ġenoċidju li għamel bħala nazista. U tawħ ir-regal fi xkun imbita xi tiġorbu mbagħad għaluh.
Jiġifieri għalilhom Netanyahu insib kull wieħed u waħda minnkom u noqtolkom. Dak se jiġri. Issa kemm ħatuħu żmien. Il-vendetta ta' tieni gwerra dinjija ma ħadix ġurnata. Ġifieri qed nitkellmu fuq daw 300 drone li għadda l-Iran insomma li tafal. Dak issirlhom Isfahan. Taf biha Isfahan kellhom Nuclear Preparation Center qed jippruvaw malaj kemm jista' jkun l-Iranjani jieħdu teknoloġija nukleari mbagħad taqgħet. Uffiċjalment l-Iżrael jgħid li għandu 200 warhead, però x'aktarx hemm 400 waħda. U hemm teknoloġija li mhix tagħhom, ġifieri. Din oħra, kif tikmanda l-pajjiż ma jistax ikollu warheads nukleari meta inti għandek 200 balla nukleari. Imma ġdik għax jafu l-intenzjoni tar-reġim fundamentalista Iżlamiku tal-Iran. L-Iran tinsix li għandhom warboats ġol Mediterran ukoll ta' mhux biss fil-baħar. Imma l-Iran qatt ma beda gwerra. Ħanajdlek, kien hemm xenarju kont għadek żgħirint 10 snin bejn il-gwerra tal-Iraq u l-Iran. Jitu l-miljuni. U ħadd ma rebaħ. The spoils of war. Se noqgħdu sejrin hekk. Hangers kbar mimlija bladam bl-iskals. Biex imbagħad jieħduhom lura jtuhom difna Musulman. Pajjiż Musulman kontra ieħor. Dittatur kontra ieħor. Mhux hekk qed niġu issa. Ifhimni, Putin mhux qaddis. Però l-Ukranjan laqas mu qaddis Zelensky. U der bħala hero, Nancy Pelosi għalet this is the Washington of our time. U għejja. Mela qed tagħmel il-flus il-Lockheed u l-oħrajn, Lockheed Martin. Dak kull min li deħandu xi xogħol. Imma dawk in-nies li jħobbu l-pajjiżhom u qed jagħtu demmhom u jissagrifikaw familthom. Jiena t-tip taqtil li rajt fil-bidu tal-ġlieda tal-Ukranja kien feroċi. Anzjani msieken għaddejjin f'daq oħda joħroġ ħadd bil-machine gun għamilhom trita. Uġraw ħafna stejjer. ċarta għat nikkondannaw l-Russja daħlu ġifieri, però grupp ta' nies biżżgħażagħ kollox jistaħbaw. Mhux il-bot minn Odessa ġo teatru, bomba diretta. Għalihom, 600 ruħ. Alright, u mbagħad għandek il-War of Information li mhux veru li ġarek. Alright, ġifieri hemm ħafna stejjer, kultant l-episodji jibdew ġejja jiena nossessjona ruħi u nibqa' nsegwi l-istorja. Tibda tgħid Marija Santa da veru, jew ħolma kera di. Fiex qed ngħixu. U qed ngħixu bl-illużjoni hawn Malta li dak kollu qed jiġri huwa l-bot. Issa taraw kemm hu l-bot. Jiena meta kont insifir ir-Russja biex nistudja, kont intir 4 sigħat. 4 sigħat ta' sal Edinburgh. Sa Moskow 4 sigħat. Sa Kiev 3 sigħat isek sejjer Londra. Issa dik il-famuża power station ta' Zaporozhye li hija 6 jekk mhux 10 darbiet iktar qawwija minn Ċernobil u Ċernobil għadha tagħmel ħsara mhux inbilli għandha s-sarkofagu. Jekk bħalma ġa sparaw fuqha jerġgħu jisparaw ir-Russi, u mbagħad jerġgħu jisparaw l-Ukreni. Joqgħdu jimpikaw min jolqod xi ħaġa mingħajr ma jisplodiha. Jekk xi ħadd jieħu żball, għaddiju l-Mediterran. Fi żmien Ċernobil, qed nitkellmu 26 ta' April għadu magħna tan-1986 jien kont hemm jien blajta jien laqatta. Laqatta. Hemm kont u kien hemm il-Maltin laqtu aktar minni għax kienu Kiev. Jien kont Moskow. Fi 3 ijiem da pisnow. Ir-radiation u li tmassema marret fuq Sweden. Il-nuclear reactors bdow jifrikjaw. Le, reactions huma, per eżempju, pressjoni għolja, jien għandi pressjoni għolja, u kont għadni żgħir hemmhekk, jiġifieri kardiovaskular, huwa xi ħaġa serja. U ftit snin wara mort nara żieħbi l-Belarus, u l-Belarus kien għal meta tara x-xita tinżel. U lil ma jsir vjola, jew tfal ta' 6-7 snin li ma jikbrilhom xahar. Jew genetic mutations baqra bżewġ tirjus, oġol bżewġ tirjus. U morna fil-foresta, fil-Pinewood, u jaqbdek hawnhekk kara. Jaħarqek, ħatlu ġixti fl-ixker ma nsemmix ma nagħmilx riklami. Inbit aħmar ftaħna wieħed għax nafu li l-inbit aħmar, it-tanines, imexxu s-cesium. Is-cesium huwa wieħed mill-materjali li għandu xi half-life ta' 180 sena biex jeħelsu. Kienu jedunna stay off the highway. Għaliex? Għax minnaħa tal-Ukranja jitilgħu it-trakkijiet u fit-tajers jaqbdu r-ramel radioattiv u jtellaw. Meta jixelu l-Geiger, jieħdu mappa u jaraw li l-torq huma radioactive. Però x'in il-biċċa ta' xogħol? Life is expendable. Kulħadd speċi għarrimi fl-aħħar mill-aħħar, kulħadd tal-ġol ħofra, kullu tpaxxax minn ġol kaxxa. Allura it's a calculated risk bħalma tagħmel l-Ewropa biżavi terrorizmu. U hija mhux 100 mietu aħna 500 miljun jew 700 miljun suq tal-kelma. Naffordjaw nitilfu n-nies. Imma l-ħajja tal-bniedem mela dik ġiet hekk.
tikber fuq is-siġar. Qed tifhem x'inhi. Kull bniedem. U jiena kelli sieħbi li kien jistudja miegħi, mort naraħ kien għadu kif kellu baby, ġo qiegħ il-Belarus, u morna f'dal post, u spiċċajna tnejn aħna bil-grizmejna jaħarqu, ġifieri konna qed nittostjaw. Bla ma nafu. Alright, ħadna dal-inbit. Alright, u ranġajna, da bħal meta splodiet Pripyat li tfal ħarġuhom f'lejl, ħarġu popolazzjoni daqs ta' Malta evakwawa. L-għada it-tfal xtawhom mhux tazza ħalib għax il-ħalib perikolus. Tawhom kuċċarina mbita ħmar ta' veru għax imexxi s-siżju biex jevitaw. Imma kwantità ta' nies li mietu we are yet to know, if ever we may know. Jiena kelli sħabi fil-Fakultà tal-Physics. Offrowlhom li jmorru jħaffru tunnels kambju li mbagħad fil-holidays ituhom vaganza f'wieħed mill-pajjiżi ta' wara l-portiera tal-ħadid. Per eżempju l-Moldavja, il-Rumanija u x'nafien. Ma nafx kemm baqa' minnhom ħajjin sinċerament, ma kontx qiegħed fil-Fakultà tal-Fiżika jien, imma kont immu narahom għax kelli girlfriend hemm, nuclear physicist. Li daw jgħidulek you fry and you don't know you're frying. Però jien li kont in-naħa l-oħra ta' Moskow u mmur 45 minutes bit-train biex immur fil-hostel tiegħi, ma ġemna kellna suq. Min Ċernobil li lem x'ġara kien hemm is-suq u tmur tixtri naf affarijiet pickled, affarijiet tal-ħaxix. U bdew għaddejn bil-Geiger counter u tisimgħu pip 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 pip. Ġib dak l-oġġett. Aqbad daġbin, aħarqu. Illa. U qudiemek jaħarqu, u jkont nidhom taħarquh dak il-fumes mhux reġgħu. Xorta. Ftit wara dak il-frott kollu li kienet tagħmel ir-Rumanija, l-ex Jugoslavja, il-Bulgarija li kienet il-ġnien ta' Russja, daw ma setawx jibbijgħu fl-Ewropa, għallurhom hi, ixtruħ intom, u batoħlilna, u kilni ħahna, ġifri kilt ma t-radjotti. Min jaf. Tifhem xi. U tant kienet serja biex tkunu tafu l-istudenti Spanjoli, mhux il-Maltin. L-Ispanjoli u oħrajn ta' pajjiżi oħra batulhom ajruplan militari, ħaduhom lura lej pajjiżhom u fis-sajf ħaduhom fil-Fakultà tan-Nuclear Medicine biex jaraw sitwazzjoni tagħhom x'inhi. Ir-Russi tant irrabjaw li qalu isma' min jitlaq issa ma jiġix lura, irrekattaw. U applikat skattat il-martial law. Il-martial law kienet li jekk inti qiegħed post radioattiv u se toħroġ minnu biex taħrab x'imkien ieħor mela ħadd ikkontamina jiffuċillaw fuq il-post. 1986 l-aħwa. Tedu x'mort tagħmel tistudja hemm. Ma mort nistudja hemm għax kelli fidi fl-intelligenzja Russa u fil-arti. L-arti teċċella, imma il-kondizzjoni tu rispett lejn il-ħajja tal-bniedem miżerja. Issa daw in-nies għandhom l-intelligenza u d-don li labu mal-atomu daw. All right, li jisma' ibbilanċjaw lill-Amerika f'termin ta' superpowers pan bilanċjaw oħrajn. Issa qed jiġġieldu bil-machine guns daw, bil-kanuni u bil-rockets. Madwar power station li hija 10 darbit qawwija daqs Ċernobil. Meta ġiet ir-Radiation Malta, il-Ministru tas-Saħħa li ħafru Dr. Mowra qal m'għandniex dak it-tip ta' Geiger counter biex niċċekkjaw. U wara ġie vapur kollu qamħ. Mbagħad noqogħdu ngħidu Madonna kif żdied il-kanċer tas-sider, biex qed imutu n-nies, mela di mhux bħal tal-vaċċin. Qed tifhmu x'inhi. Jiġifieri ejja nkunu konxi mhux qed nagħmel doomsday hawn jien senarju, però għodu attenti għax il-periklu qiegħed qrib. Jien ħaġa li għamilt li jiena kelli l-esperjenza mort tant l-ispiżjar qedlu x'bin, qedlu tieni kaxxa iodine tablets. Qedlu għax nafx għandi nagħmel jien għax jien hemmhekk ittrejnjat li tieħu l-iodine u għall-anqas tibblokka il-fallout radioaktiv minn ġo fik, imma tista' tagħmilha ċertu żmien. Illum għandna forza nukleari fl-armamenti biex neqirdu d-dinja għal 10 darbit sħaħ. Għandna daw il-famużi nuclear power stations Russi bħalma kien Ċernobil, hemm diversi fosthom Zaporozhye li ma kellhomx bir fejn jilqgħu l-uranium jekk waqa' u l-uranium block number 4, reactor number 4, li waqa' ġo l-art. Taħt l-art ikkontamina ma kienx hemm ċomp. Taħt l-art ikkontamina il-phreatic waters. Ix-xmara tad-dimi fejn battal dik ġol Baħar l-Iswed. Il-Baħar l-Iswed fejn battal mhux għandna. U aħna niklu l-lampuki. U nifirħu. Mbagħad ngħidu naqas il-ħut fil-baħar. Le, naqsu n-nies minn fuq l-art. Lek jien issa naqra.
U għana dal-mart kollom bat. Ħadd ma jrid jitkellem. Ombat uwaħlu falla u ngħidu għalla notort u xafi. U ħanajt oħra darba minnhom ixfitu l-Greenpeace u hawnhekk insellmilhom. Kienaw il-HMS Tireless li huwa submarin nukleari Ingliż u kellu overheating fil-nuclear reactors. X'għamel da? Bejs għalli Malta. Daħħal l-ilma tal-baħar biex ikessaħ ir-reactor. Qabel ma tefgħu qalib diesel. Jiġifieri kontaminanna l-ilma da kiex fuq ġibilta il-Greenpeace. Jiġifieri daw jiġru in peace times. Aħseb wara in times of war se jiġi l-aħwa. Hemm biżżejjed biex ma torqodx. Mela, lura għax-xjena Rajjeb, għalix n-għost n-kellem, għandek ħafna informazzjoni, u nispera li anka semmija jihdu għost. Nispera li s-servi taġit, li tiftax jiftit imħuħu. Għandek ħafna ħanajtek stejjer u għandek ħafna studju biss anka esperienza fejn tidħol. Mill-li għed niftakar, ovvjament inti għiex ħafna żmien fil-Russja u taqsam l-esperienza maħna u s-semmija insomma taħna. U grazzi u għal tal-informazzjoni ta' dinna. Dak nejber li rridu nitalmu nejxu miegħu anke bħala Unjoni Ewropea u rridu nejxu so. Ekku, ġifieri l-kultura ta' relazzjoni tiegħek ħadd uħodha tixtieq toħodha fil-Parlament Ewropej u mbagħad minn hemmhekk forsi. Mument minnhom jinkwitani ħafna ir-rabja li hemm fil-Polonja tal-Vant inkellimhom jgħidu li ejja ħadiġ il-gwerra ħanelsu minnhom għax issa qed iħossuhom komdi bl-armamenti Amerikani. U għandhom detwix fuq li jisdaw fuq il-Belarus fuq White Russia u fuq ir-Russja. Ta' ġen tal-moħħ. Ta' ġen tal-moħħ. Gwerra li tista' tevita tarma ruħek għaliha. Ġifieri aħna nimmorru għall-paċi, naħseb Malta u l-prezz tal-paċi llum. Kif qed tgħid inti biex naħseb nagħlqu l-istorja, Malta għandha l-ewwel anke fil-Kostituzzjoni daħħal illi tressa. Apparti l-inflazzjoni mhux qed nitkellmu fuqha, għadu tajjeb il-euro li għandkom fil-but laħwa. Irridu nagħmlu xar programm. Mort ħadd kafe llum u mort ħadd chicken pie, għax kelli l-ġuwa. U minn 10 ġew 3 lura, euros ġifieri. Malta speċjali. Mhux għalli l-inflazzjoni l-inflazzjoni. Imma u min ħanil għaw il-gwerra. 7 euros. Għaw il-gwerra. U l-inflazzjoni tal-gwerra. Però mbagħad hawn il-ħallin u l-spekulanti. Malta speċjali. Però mbagħad marru hand in hand. Rridu naraw il-kirjiet li għandhom. Eżatt. Dak li huma qegħdin. U l-Malti jaħdem mod onest u għandu dritt jiġi rispettat ta' ċittadin onest. L-ura għal-kandidatura tijak għalli. Sowa. Nipruħona l-post, għax għedin iktarħin mill-li ma insomma ma importax. Inti, issa bħala MP, ġiviri, ħatkun, mux bħala kandidat għall-MPs, ħatkun jgħetto kandidat indipendenti, pero approċjak xaħad biex inti tersaq viċin tijaw forsi tamlu collaboration jew Iva, l-lum, infatti, kellimni il-prof Simon Merċija għalli biex naħdmu fl-imkien u għandu żewġ kollegi, Sur Dagata u Georgiju Radu u ma nsib ebda oġġezzjoni, ġifieri jiena naħseb li dawk il-kandidati li daħlu bon sens biex jaħdmu ħaqhom ikunu fl-imkien mhux biex eskludu l-oħrajn, imma l-oħrajn li huma entertainers. Ejja ma naħlux voti kif qalulkom diversi drabi għax id-darbi hija kruċjali. Li jek se noqogħdu issa nużawhom daw biex ma nivvutawx. Vot ta' sfiduċa biex noqogħdu nikkalpestaw il-prinċipju li tħallna fih 20 sena ilu li issa qed niċċelebrawh bil-fireworks kullimkien. Ejja nkunu naqra seri. Inġabru naqra, iftħu għajnejkom. Naħseb jiena d-diskors u l-klim li qedtilkom jien biżżejjed biex ġelkom taħsbu. Minix hawn biex ninkwitakom. I'm trying to make you aware. Issa li wieħed joqgħod jaħli l-vot. Fwieħed li huwa daħħaqni iktar mill-ieħor. Ma tifhimni ġini dik affarikom. Jiena bil-Malti jekk qed ngħidilkom jekk ma tridux, teħdux. Imma tixux tibku wara. U min qed nagħmel l-ebda rikat, mhux jiena xi granketa. Imma l-esperjenza tiegħi ma samt l-esperjenza tal-ħajja. U nixtieq naqsam iktar għenna li. Ġifieri issa inti ħadd ikollha Simon Merċija għanni nafu, it-tnejn sertajna mir-raħa ġdid mhux il-bot minn xulxin. Ġifiri, niklikja me għetlu għedli x'għandi bżonn, x'għandek bżonn, u li hemm nista' nagħmel. Ġifiri, u qed jinsisti fuq l-unità laqda bej l-MPs il-kandidati indipendenti. Biex ikonna bidla ta' xi forma.
Eżatt, ġifieri Bidla tanġibli. qed tisperaw bażikament illi jivvotaw fuqek pereżempju mbagħad inti tgħid isma' komplu Jew fuq l-oħrajn ma ġara xejn, l-importanti li s-suċċess ta' xi ħadd ieħor ikun il-ferħ tiegħi. Le m'aħniex partit, le. Imma hemm ħsieb li Imma naħseb li jista' jkun li nkunu co-thinkers għax kollha issa spiċċajna barra il-kaxxa istituzzjonali u hemm raġuni. Meta jkollok 13, neħħu 3-4 minnhom. Imma xorta baqalek ħafna li jisma' qed jixellu l-bozza l-ħamra qed jgħidu isma' l-naħa waqqa oħra, hemm bżonn differenza, hemm bżonn it-tielet jew ir-raba' partit, hemm bżonn nerġgħu mmorru kif konna fi żmien tas-sittinijiet u jien ngħid oħra, hemm bżonn Malta apart il-Parlament jerġa' jidħol Senat biex jikkoreġi l-parlamentari għax qed nisimgħu wisq il-kelma jitħanżru u liġijiet li mhumiex naħseb tinħass bażi stabbli. Illi jisma' hemm bżonn nibdu rriedni, hemm bżonn larġes partiti intuhom lezzjoni jew tumakka ħanedu hekk imqar tal-Ewropej biex jieħdu lezzjoni forsi jitalmu minnha. Jiena kieku niċċelebra din l-għaqda in memorja ta' Jean Paul Sofia tal-martri li għatem il-poster tiegħu faċċata tal-Parlament. U l-Parlament għadu motti bil-crash barriers għax għandu miex jibża tal-Parlament. Għax xi ħadd għallhom ivvutaw kif qed ngħidilkom jien. Insow li kien hemm b'kuraġġ ta' sur li daħlet hemm ġew. U mbagħad tisma' l-kliem vili fuq il-Facebook ta' waħda, qed tarhom u missu batitu jistudja mhux jaħdem. Jien, sinjura, kont student ħaddiem, il-flus li kelli kont naħdem għalihom għax missieri ma kienx sinjur. U kont nistudja fl-istess ħin. U hekk kien il-martri Sofija mar jaħdem hemmhekk u kien sfortunat. Kien qed jaqla xi ħaġa b'mod onest, la kien qed jippuxxa drogi. Right? La kien qed jiżżabel x'imkien. Kien kas sfortunat. U mbagħad immorru npoġġu l-melħ fuq il-feriti tan-nies bħal dik u l-missier. Ixini s-sitwazzjoni tal-familja, imma wilsna aħna nħobbu niċċajtaw, ara ma tikdimx il-sienek għax ma jkunx hawn antidot għal dak il-valenu. U viva l-lifa li tefa Sampaw il-ġonnar. Għax għidmet il-nisa. Tefat il-verna fil-su il-nisa. U by the way, għed nsemmu n-nisa, miskom għamiltu naqqa kuraċ u bħala indipendenti ħriġtu ġiex nisa ta'. Veru li l-mara hija n-nukleu tal-familja, pero kien hemm nisa li kellhom il-kuraġġ darb'oħra ma joqgħodux jaħsbu, ejja nitalmu nkunu attivi u mhux passivi. Il-maġġoranza m'hemmx mara. M'hemmx mara li hija MEP candidate indipendenti. Fil-partiti hemm? Intom għamiltu hekk mhux aħna. Jiena femminist, pro-femminist ħafna. Imma insomma ħanejlek, naħseb in-nisa taħdmu magħhom, jitlu fil-partiti kbar. Għax jafu l-kawla tal-jem għalhekk. Unselmilkom. Biex għadha bedada, jekk ma jmorru jitilgħux jħorġu għal-elezzjoni ġenerali, u bil-kwota kif inhi jkollhom ċans enormi li jiġu hemm. Li huma nisa validi, waħda minnhom kienet fl-MPM. Jisima Romina, musunot. Unselmila, kienet bravissima. Niftakara fuq xaraban, kienet nistidena kemm il-darba. Ifimni, jalla fil-futur, jerġu jaħsbuha u jagħtu l-kontributu. Mela, biex tal-aħħar ħana l-programm. Kif tkun MEP, xħat għamel u xħat biddel nippruvaw nagħmluha l-iqsar kien possibbli. Dak li għettilkom jien, forsi ħafna Malti ma jinteressahomx il-paċi xi tħossu għal-bord. Però naħseb jien irridu nikkonsolidaw l-istrutturi, irridu naraw min hu onest u min mhuwiex fil-politika ta' Brussell, għax hemm stejjer jiġifieri, u dak il-Parlament li suppost qed hemm biex iservina, insaħħuh. Checks and balances jgħidu. U stejjer tal-korruzzjoni kien hemm diġà. Tiftakru dal-aħħar minn għalija ma' Oman, ma' nafx fejn kien hemm, il-bagalji tal-flus, ġifieri, u għalet waħda Griega, u mbagħad inkixef patafluni ieħor ta' MEPs li kienu mdefsin, ġifieri li jkollok struttura bħal dik l-essa qegħdin ġo fiha, li jkollha garanzija li qed tiffunzjona sew naħseb huwa tajjeb. Ġifieri hemm ħafna xogħol ġiżi. Nirringrazzjak. Grazzi lilkom tal-li qattu magħna. Stephen Floren għal kandidat indipendenti. Nirringrazzjak li ġejt, ħadna kważi sa'tejn. Mamma mia. Tajjeb, biex programma. Naħseb Malcolm ħax bidli widnejja, ħajajd li jina nagħmel sija. Jew sija kwart. Ma iklim paċċi rasa. Għaxina qed wara x'inhu ngħidlu. Iklim paċċi rasa. Ġifieri ħanaqlaħħa.
Però kien podcast interessanti, ħriġna diversi punti, Spera li s-servi ta' ġita. U nawguralek Grazzi. għall-elezzjoni. U grazzi lilkom. Ħasbu fina. Jek tu tagħmlu l-bidla issa. Ekku. Grazzi, nsellem mela il-followers tagħna. Issa jarġa' jingħaqad magħna Malcolm fil-ġranet li ġejjin għax kien indispost. U naġġa nkomplu ma' Malcolm għax illum ħatlu postu. U nkomplu programmi il-politiku. Grazzi. Proset. Grazzi.